sinjorina, qed nieħu l-breaks, ma tafx li issa dħalna fl-Unjoni Ewropea u għandi dritt nieħdu l-breaks. Maj, sena lilek ma tlekx biex tibda minn kmieni għax id-darri tal-lista pinna sa t-tieċ. Imma sinjorina, jien mhux sal-laħħa waħdi. Id-dur kbira, u biex imbajjat u nnaddaf kilexin, ma jistux ikun. Mhux tajt il-indri għajnek bejn tnejn tlestu. Issa żlat fin-nixef, sinjorina. Indri nifix kellju f'mela jien. Osma minni, ejja ħanqabdu bajjur. Ma jmien ħasra ma jistgħu jġibhom ikbar. Mhux erbala ne żeba, ġiex tibni telu sellu kull ma tridu. Mhux dik il-problema, sinjorina ja ħasra. Għax pinsella għandi, tajjeb u ħasin niddubba bejh. Sellu minn niżel mill-kamra tal-bejt. O seba nishtri man salfu, il-bozille su, il-lek id-deffe sindrin fil-istoria, emmi kinna l-inkwiet, għax jaqlibni bis-sallum kittex, jaqsam l-sins tlata dħari, signorina, u jibatni l-ibstur bitċil fuq, xien bat jimal. Aw, tromba, għadni kif ordnajt ħasib t-sussat minn erba t-ibnati, mur ġibur l-dum xe, dabbar, għandalla. Tisma, signorina, inti x-tisma, ejt li kif nistan bajjat jien, jek dun il-ħin kellu jrid, daqqa ħoġa u daqqa oħra. Maj, siblar sinek u dabbar rasek u moradin u d-dum, ċeħ. Indri, hi poġi ftit bil-qeda. Le, tfuġi xek. Għax jimla kull ma' u biex xaħam, sinjorina. Minu mim li biex? Ċeqqaba, bella għetni labu tal-qattu sul-ġurdin, bella teħjem l-istess, għaw? Aċa għajja għazin. Ora, t-kellim ħazin, ora t-kellim ħazin ġodarita, ora ma specialment għoddi mit-tifla, għax taħna mill-dakin, ora t-kellim ħazin, Daw jargumenta fuq testment, ta' minnu testment. Testment, testment. Ta' zi, tekskol wahda u ħallet li ċintir. Kif jista' jkun? Nina, lilek? Xiex. Nina, lilek għajri ta' kukkudril. Xiex. Jien nistan dabar rosi? Le, maj, sint poċi u kol. Poċi, maj. Poċi. Poċi, kom. Għalli, għaj. Eksawa, eksawa, intom bil-eħda t-iskarta me xogli dal-ħarra. Uħu kol la sħam ġu s-salon. Xamme, mux bizzet, xandak. Fa, isma niftit, jien li tinkellimhom inti ridhom xi ħaġa? Nina ruħit ma tafxina ma nħobbix il-proġa! Għajdu sajja xi ħaġa oħra! Għalhekk inħassin sajja xi ħaġa oħra! M'arrix proġa! Poġġi fa! Ankellek poġġi! Poġġi! Isma ninaqra pa! Jiena nixtieq il-qabel it-tieċ nagħtu tibida sew minn fuq s'isfel. Issa ma jsiet jgħid illi waħdu ma jlaħħax. Inti x'taħseb? Efemni, jekk indri jgħinu naqra li l-majs ix-xogħol jinqasam u jitlesta aktar malajr, mhux hekk Rina. Dara kemm hija raġun, isma' jien ma nistax tajna x-xogħol insajja. Jekk ittajjar affari tiegħek, ara għalik għax tieħu xogħol aktar se jkollok toqgħod tibsu. Mhux hekk Rina se baqgħet ngħidu. Mela ftehna u xe? Eżatt, ftehna fuq ir-rubina. Bil-ħars niftehmu għadaw. Ek, sewa, tiftehmu biex xogħol jinqasam. Nina għandek żgħid xi ħaġa oħra? Le, pa, grazzi. Mela jiena ħammur sal-gażin tal-banda għax għandi niltaqa' ma' bniedem. Indri, isli ma' seba' lek li kollest. Burranġa. Indri! Għatlek isli ma' seba' lek li kollest! Iva! Indri! Għatlek isli ma' seba'! Ma seba, lika li kollek! Għaldi jwa! Majs, mur ħossi biex li seba għalli li għanna namlu namlu. Għalli fejk di sinjur. Kellimtek jen, ħanzi! Għatlek ejst li mur tix li seba għalli li għanna namlu namlu! Ejwa, ħanzi! Weġib li għajdi, ejwa! Għaldi jek san għamel! Isma, sur ġanni kol, la sejre għazin tal-banda, sip il-patrombun, għaldi unfaħu lek ġaw id-degħu li jinfetħu. Unbat jaqla tromba, u għahala disentu, għahala disma dejjem. Isma, signorina,
Ixret tajdina għon sejrek bajnek, għalfejn, dal-dassinju li kella blajnej. Aċlaħ, et warden xkollu għal. Inti difettus bieċċello li ta' maħfaka, inti zmassu. Grazzi, Drito. Ditte binna ek. Ek, biex daħles minnu. Mis-senjura, x'dak hekk ħafna skossi dak tgħidu ħaġa jif meqbaċu jmati jgħu sewa tnejn dużin. Marx għalik, Indri, inti ma jista' ċċetta? Taċċetta majs. X'naċċetta, sinjurina? Oj ma majs kemm iddum ma tifhem jaħassra mhux fuq it-tibit kont qed nitkellmu. Jien minna ħafjej errejt, sinjurina. Dment li Indrin ma jsibx l-inġezzjoni. Hemm x'taħseb Indri? Insomma ta' ngħidlek mhux bispettijek. Rispetti jak, signorina. Grazie, naċċetta. Ma nista' niftehmu fuq l-affarijiet l-oħra l-aftemna. Ejja. Sewwa? Ejja, sewwa. Niftehmu. Isma' ma kellix murant tal-fjuri, signorina, inti. Isma' qabel ma murant tal-fjuri. Ejja! Ħatejn hu l-indri. Xogħol ekstra? Nejn. Zon waħda qabel nejnu, għax jina il-karti fuq il-mejda nitfaqħom kollha. Ġifieri da xogħol ekstra kif qed tgħid inti. U sejni da. Oh, ma dak li hemm id-danġin ġbi. Danġer mani, ma hemmx. Uja fimtek hemm bella menx imma li papa tajdu xi għax dak għadu naqra. Isma sinjorina, jiena qirid nuħu minnu kieldu l-bożen tola ħajja għandri. Bonus ma jsumma li ma teħux jiset bajdu. Imma tidu tweduni eh li ma tiġġirdux u ma tiskartax. Le ma promis. Aktar ma tlestu ma rajr aktar ikolkom bonus kbir. Hawnx jinek inħibbu l-bonus kbir. Ejja tara! Idrejna sinjorina kemmi minn tagħna, għalhekk inħibba jien. Ara tixim lik Susanna tu għalija. Isma tinsemmu lil Susanna tom sibtu meta ħad iżewġu majs. Aħna kieku ma xtaqniex intawlu busta, sinjorina. Imma sor Raymond, għodu ma tunux risposta fuq il-mizzanin li għandu wara l-knisja. U tħobbix rasek ma jġibaw, noħodlok sebajen. Indrin, tindaħax. Dik biex bieċa tijak, dik la rusa tijaj. U noħro hije biex kontu. Isma majs, jina ħamuran tal-fjuri, jax kelli nara fuq xie ordniet. Jaxġen fil-Luigi għalbu fejmor. Ejwa, għalli fejmor. Isma majs, nesana għal-werqa. Ciao majs, ciao Indri. Ġaw, dar moħna qotawħan qotem jibbu. Il-laħwa, kustajċa moġa teċin. Isma wara kollox inti ma kellek xmur taqdini minna tabbarra, sejk zbina, deka. Ma nistux, għax issa darbaħna t-tender ta' t-tibijt, irritu mu nix rizzaba. Ja għawħad talik għasemmejt li kien Suzanna minn issa noħdi l-ek. Le, maħħċi għali Andri, Suzanna li li bestri tu ħati zjek. Suzanna, għajna jafwċċa edin Andri, u meċ gustus, tuftafu minn iħor. Jek ettek li jenna mandiċ mitċi gustus il-tira. Għax daqqa ta' kontajba u xedaq middu l-għġiġ pulziri u nħabbatu l-sbaq kampina ta' s-saqaf ta' għal. Ek il-tira. Essen ħatta għalik Indri. Isma, ħatta li kurzita. Kif qatt ma tħajjar tiżewweġ Indri? Nofor rosok l-hemm mela ma tax li naqqas mill-paċenzja jew jina xi trid tqabbiżil il-mara u nħabbata ma' kull kantuner il-hemm fid-dar kollin ixbi għalha noqgħod kiet waħdi l-kull hemm diri lebsu kullhemm. Isma' xbi ma tixtejni jew? Għammur bliet sen sajjar, bottiet tal-preserv u xiġiġ l-għanet taqtates kull mem dak għan sajjar, daqsik. Ejo, stenni nidri nara, xassis li fuq bieċa karta xie trit, essa l-ħammur għal ta' zeba, naddin ġiblek il-ħammu kien. Raġa, li bċi. Efa, efti bliġej, ħanna xed il-kotra minna u to, għax kent etnur qozzija maħallem li xbikwieti. Għallat għajna għazin surġan Nikola, xkont nġi għawar xej, muxek? Allura, miex, xmit tajt li huma stax tajdu l-għazin, podġi, podġi! Għax surġan Nikola, missieri xtaq li rigal ta' t-tiċetin għavja xtaq għamar il-għasem, jina t-forsi morru sa' Sevilja. U di l-kafilja fej sa' d-daħħal għaruħi, mux għajan nitħattu xaħġa fuq it-tiċ, mela fuq il-kafilja? Surġan Nikola, fibna għazin, jina unina sejrin, sa' Sevilja. Sejrin sa' Sevilja, sewa, intan Sevilja, għax mux Barcellona, jew Madrid, jew sa' Parigi, sa' bieħa tanti. Għax ħabib ta' missieri offrinna vjaċċa Sevilja, bi prezzi rħis. Da' skulli nina ta' bl-Inglis, anka bil-Ġermanis, ta' fu bil-Taljan ta' fil-ċekċek ukoll. Dik tifla tal-iskola, ta'. Ara, Sur Wiċ! Is-senjorina nina miex għawta mara tant tal-fjuri. Kif inġi? Nina għandha l-buri. Għadni kif kellimta? Isma ma namlux bot la bil-tila xaħġa jintux. Maj, sa' bil-tila xaħġa jintek kontrol jajta. Le, sorġan Nikol, xej, sej, nix trizzeba.
كيف تعطى شباب؟ أنا لما ما نعطيك فايت مول ما يمسك تسخي للطفلة دي تعطى شباب بلا الدنيا العز بس أفهم جاو فوق سوجان فوق جاو سوجان نيكول مينا هارجت وما يصير يشتري الزبا في الصباح الزبا ايه سير يشتري الزبا مسكي لك لمورد خلي تبدأ الشغل اللي عندك ورا ما نكونش نعرف للينا ما بدايتش فبتي سير سير سوجان نيكول سير إذا نسوي في دورك بلا بيزا وكن صيح بطالية ايش قال وينش كلمني؟ لا لا يتكلم بودي بودي ايش كنا قاعدين نايدو ملا؟ يناونينا سيرين هانم سيرين صال حمرون سوا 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 تعملو والسيرين تعملو الحمرون ايه حسرة سوجا نقول يناونينا سيرين هانم ونحمر روش البليت بلرهيس سوا تعملو يك الحمرون ام لفاري بلرهيس مروا ووشلو من ام الهاي اول يك تستوتو فرانكا وشهاجة سوا تعملو ابني اس لنينا ما تيدر عشان هتكون سوربريزا كيف ستكون سبيزا؟ انت عندك كيف هتلي سير الحمرون عشان لفاري بلرهيس هيش وش ساعت تعيد اللي ساتيجي كون سبيسا ملا اتحوات ابني ما نعرفش كيف ردن قطو مرن فيهم ولا لدن ويتش كلمتني ايه ما تلك شيء ايه فاهمت لك ايه شكسبتك امل غوت مقتوهم انا تسرويش ايش تسلاني كلو سوش بي اعطيك المعنى اللو اندري انت تطور تبولي اندري اسمع لها هنكلمك الدان عيط له عشان تتكلموا جودني عشان كلها ما يسمعك اندري ريبار الباتيكات شنت السيار اللوم دون سيار تورتا بولي يا تورتا تاتون نميلا عرب فعتر عن البلة ودي يقطعها تلكل متطعر البراني تعب تتعمل من عليك الكل في الدنس عشان كتشيك البلة تعب يا حسرة سينيو شترايتك من افشك من الكشة تلكو تنبت فيها كل كشة في الف ملكو لحليتو اتيا ودارني حسرة متل جاي كيف ما سيار جاي ملا فيرو تيدنين كتشيك البلة فيرو تيدنين سبكو كيف سوجا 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 اتن سايار اس اي اي ار اتن سايار اتن سايار دور دور تا دور تو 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 اور تا نكتار تا تا دون ملا راح بحال دا التفل تكلمو تايدلو موت و يرسبوندك موت يهور ايوه كي كل نايت عندو شي بروبليما فويت نايخ ايوه نحسك لينا تفشيني لاتشي تعمل تاتي ايوه اسمع انت عطم حسيتو دا لاتشي تعمل انت عطم تخيرت الزواج انت والينا زنيو يمش تايف على دولة فريق لا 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 مش الجوليا من نهاتي يك بكوش نبصورة منك كنت تعملك زيت راجل او تاد بوستيت فتستسيب شبت على فاري تخا وتفورما فاميليا امزلت مرف كونفنت وتخربت السوريين وصلوا سوريين يا حسرة ملا اللو ما قبطيش الهوفر ما ودنيك و تزبت نعرا الواكس ملا عادت مي ينات لكي مش تايف على دولة فريق تشي نرفوس اي باكستوس حال تعرف سمعت لها لا أصل إلي قد فرص نشتري لك لك اسمع اندري ومن يدين نافا ينافا بيت مش نامتك الطفلة تا البرزيدنت على أمريكا بس بس عطاو أيوة بروسي تاليك ستطلع ستزوج نطلع محل أمريكا حلسة مش ستخلينا أيوة حلسة مش لأمريكا ما نشتي أمور نشتي أمور في الكاميرا تا WC نقبل ديك لتفتح الWCs وخلى ما تقبط وتنيك كان السفسان عندنا بيجي انسى مثلك شيء اسمي عطبا جيت لك انسى نايدك ولا ليلك سبني باستاس مالك همور اسمي خلبتك بوبو عشان عندي يوم همور مش احيار بورتارش عندك تعمل وين افاكم سيد باتا فيليوم يا ما
معنا كيف سيرنا دونو كل خط مريد ودنيخ تايدير الموت ويعدو لك موت يهول ينا صارو يعيوني دا النيس معنا حين كيف سنفينشي يوم ويحد تايدلو موت ويعد لك موت يهول أنا نينا عدو كيف كنا مهيزي تعبس مالت عايش ميناو سوسانا جاي بيستان المايسي ايه فان دبزون ننكلمو ياو Għax propjament għandit teħa ħbar tajba. Xintom tgadew, do ma nistan ifem xej. Isma nistan kunna fjen qabel ma jisir. Da zgur, dina, mux mux oġġet li naħbilek, senjorina Nina. Għax aħna suppost kellna neħdu dak il-mezzanin ta' s-Sur Raimondo dak li għandu għara t-Nizja. Issa, il-xieħ li kien hemm ġo fiħmiet, u s-Sur Raimondo għalinna li nistaw naħdok minn għada ġifiri. Ejja, proset, mela tistaw ta' Xinu jiġri da t-tanni? Xet jiġri? Xina u majsi akustajna post. Sawa, sawa, naf, naf li majsi wicċu tost, issa li lek xamillek għajli. Għaddi kif kelli argument mi, għaw xamillek li lek. Signorina. Ikkumpati, Susanna, t-tidra li l-papa ti għed kelmu bil-facċata. Għandek reġun sawa għettajdi, la għettatik parir tajjeb. Isma minni, jek t-izzewaċ il-majsi, s-satkun tamet l-ikbar għassata. Susanna, hej, poġi bil-edha u klim xejn. Isma papà, xaqqun qa saġnin inti tarana qaċċini? Lea, ma għandix abti taffaj sammur, sammur saġnin, un saqqin aqra dawk iż-żinji. Lea, għan għandis għal-istudium bat nibqa sejje. Saħħa, Susanna. Saħħa, saħħa, Suġan Nikol, saħħa. Allura, Susanna, meta taħseb li tiżewġu, eh? Issa, ma jsi jħollu jorbotu, għax issa ngħidlu. Imbagħad irdu naħsbu għall-amara, u l-kamra s-sodda, u l-affarijiet tal-ċina, u l-ħwejjeġ. Għax qed tiġini idea. Biex inti ġejja, signorina Nina, tiġ namlu tiġ doppju. X'namlu? Namlu tiġ doppju. Tiġ doppju, intom. U ma tara, signorina, u le, u intom ikolkom tal-kummissarju il-barat mistidni. Le, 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 Susan, intom xantkom għar mil-gbarat u ejja. Le, xejn kik, u ma tafx inti. U inti jista nitkellmu ma Luigi u ma Majsi u naraw xi għajdu. Jekiku murarana, xeħlo, signorina, ma jino, ma jisi u jinto s-sorriġi. U jina ktar marasen fuq aktar toġobbi. Isma, fl-istess, jinto t-frankaw f-tit tal-flus, eh? Ejma, veru, le, minn daqseb veru n-frankaw xaħġa tal-flus, u. Ma, issa ħanej, lek ma naf, sa maġin ħassar festi. U jinti jissan kelmu li, ma jisi. Endri! Wasal ma jisi. Viva! Endri! Wasal! Il-qalb ta' qalbi, Susanna. Il-sejjer. Aw, signorina, morta ta' fjurija. Mort, n-idejtu, n-tindejt, middera u kol maj. Ejwa, kille xanna. Issa meta jrid indrejni, naqdu nċafalsu. Seta, mlu majs, ej. Għaxina, Susanna, nixtieq li natu dera sabiħa li d-darek qabel it-tieġ. Mhux hekk xiera. U allura tlabtna qal il-majs u l-indrejn, sabiex ibajdu kull imkien. Isma, Susanna. Inti. Inqala lek xi ħoġa biex jgħidlek. Le, ġejt inkellmek, ġejt inkellmek, naqra jien sa ngħidlek. Isma' jiena ħanħalikom naqgħu wieħedkom ta'. Susanna ngħidu li ma jsir ta' bli għadni. Jien issa ngħidlu, sinjorina, tħossi, ngħidlu, ngħidlu. X'għalt le? Le, xej speċjali. Iva poġġi hemm mara ma jsax dak il-landi kienu qalu x'naħseb xi naqra jien. U bli se ngħidlek forsi tinħasat hu. Sandam jun jitħol għalina, ma la xin għala Susanna Rudi. Le, ħassa xej man għala xej jahbar tajba nti, poġġi bil-qadaħ dejja, għallu rissa marrit lek il-ħerqa kolla, li mħabba kolla li kellek għalija, ma tix poġġija, u dun intrassu naqqa. Tajd li xek zukra ġa qalbi, imma fittex għajd li għax ħassibtni Susanna Rudi. Le, jienet li diġa, ħbar tajba, il-mezzanin ta' Sur Raimondo, nistaw nuħdu ħax il-xieħta ġo fiħ, miet. Miet u xej? Miet, u nistaw nizzawġu minn għadek il-rida ma F'ħajja tagħna miet ja ħassa! Nittana! M'anki mit sentejnilu għax kienna niżewġu qabel! Mel-issa għandna l-bejta ġedida tiegħi xi tajt, eh? Jiġifieri, meta trid majs nistgħu niżewġu. Mela x nagħmlu, issa nistennew lis-Sinjorina Nina u Sur Wiċ jiżewġu huma u mbagħad naħsbu għal tagħna. Għax stenna majs. Żolżom ta' xtejti għax hu huma u kif to? Illum il-ġurnut aħna m'aħniex sur u ma għandniex għalfejn ħallu ktar żmien jagħti. Veru ma għax is-Sinjorina Nina qalt li. Għaltek biex toqgħod l-abbrazz minn. Jena għamel inti, emmin ruħ kbira biex toqgħod brazz minn. U dażgull kbira jien toqgħod brazz minn ċaffarieta. Le, mhux hekk qalt li. Għax is-Sinjorina Nina qalt li. Iqaf. Tiġix tgħidli. Li s-Sinjorina Nina qalt lek.
li pregnajt? Uuuu, fej sejjer brazek, ma jisru għabdaddin? Il-signorina Nina, tifla tajba u bila, le, le, mort ħazin brazek, jifa podġi s-sajjer. Wrong number, sejħor. Jo, ma naqlaħħa ja ħasra, għax bil-kursi ta' għamilt li demmi l-veli tal-kokroċ. Għax ma nafx kif se naqbat nej, għara ħan idilek sentenza wahda. Fajja. Il-signorina Nina għalt li biex namlu t-ċwiħe taħna għuma. Flimki, jajdu lu double wedding. Aħna. Aħna għuma. Għuma? Flimki. Tiċwiħed? Jidillek majsi. Flimki? Jibina. Maħwita. Mura roni. Għaddejda bil-weder ma s-signorina Nina. Sifta, għallura ma s-signorina Nina, t-taddi da bil-weder. U jina li l-insejtni. U le, Suzanna, toħodi xek jaħasra. Imma li s-signorina Nina, inħibba daq soħti. U li jilek, puġġajtek fuq li xkaffa ta' qalbi. Allura, xtaħtlek majsi. Xnaħsa? Għalli għadna għadni t-kelmu ġifiri li namlu t-ċwiħed aħna għuma f'daqqa. Ej, wi, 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 għajjena kieku ma neċt, emma samtax xeħi. Dak se jizzewġu dal-waqt u għahna. Jizzewġu maħħom, u għajja, għajd li jiva ġunġi li l-uta qalbi, għalli nizzewġu fl-imkien maħħom, għajd li jiva. Najdu jiva. Maħħalot najdu jiva, jgħu mużarbet nija bis-sejt. Bis-sejt, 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 Mura rana. Jina majsi, unina sorviġi, delin il-knisja fl-imkin namlu t-ċwiħi. Mura kem ekonomini kollu lanzi talija, se nizzawieċ ma t-tifel ta' kommissarju. Għajju. Għaddi, sorviġ, għaddi. Sorviġ. Għawel head waiters. Sorviġ, aħjur kent biljetta Super 5, għax kieku mux mid-zanin wara l-knisja kent nikri, imma kent nishtri bandalos minn ta' buzjetta. Għax għandha xi ngħidu l-ftit, ħafna. Oh, forsi tgħidu s-sinjorina Nina. Imma tindaħħalx inti ma ħassux. Ħala għidla sorviġ, toh! Senjorina, ta' ċof! Senjorina Nina! Isma' Suzanna, jaqgħu xi aħbar ġdida? Aħbar tajba għandna aħna suppost kellna neħdu il-mezzanin tas-Sur Rajmondo, konna qed nilkom sew. U nistgħu noħdok minn għandha xi xeħmiet u nistgħu niżżewġu meta nridu. Il-laħwa kemm jien nafsu ta' fiex. Daqshekk nisqallek il-papa hu. Daqshekk għala. Xejn ma qallek aktar. Xejn forsi nisa? Le, għanzi. Isma, jek tridna, innatfu, aħna namlu l-wisa, to' signorina. Le, majsi, ipa, għax għanda bżonkom. Isma, Luigi, qabbel ma fajt li għandek ftaj, nishtiq najdek xaħġa jena. Isma, x'taħseb li kiku ikonna namlu tiġ doppju? Kif, namlu tiġ doppju? Mami. Issa, qedni fem aħna, u dawn. Isma, Surwiċ, għak moġ bitek xlidej aħna nifmu, jenu majsu musen neħdu għalina, tinkwa ta' xej aħna nizzawġu darbu ħrabba. Surwiċ, għak matriċ, ma jkun ġara xejn, jen nizzawġ wahdi. Mi? Suzanna. Ujwa, zumma. Ma setex tiġija, ideja izba ħellina. U da' zgulli li t-tilamu t-iġdobju. U da' biex taħseb majs. Jien xieti din naħseb, Surwiċ. Jien tex kemm il-ħisni kburi, inħabbat ġismi maġorx puriċinu. Melissa la niftem u laftemna kolla flimkien bdemmeħ tkun l-affarijiet kollha flimkien. Għal-ruħ minn għadkom imxawwa t-laħwa.
Nista nodda b'wahda tal-lum. M'għandek xarfej tagħmel il-geddum, mistek tirringrazzjana ġi frankajni lek tixwita. U issa Andrew mhux tagħli titbed kulli bkif, tagħli tittamel ikċina wkoll. Isma', jien issa rid nibda l-mezzanin tiegħi u ta' Susanna to. Ma nofx kemm se nkun nistanejn jien. Jekk għandek id-dejn, ħarsu inti ma jsmu saħallasu lek jiena. Anzi mhux inti qabbad taċċina, ma dak ir-ras qara li hemm ħdejk. Ettora Andrew minn għandu rosa qara. Ed, muxie. O, da ġiġe fjeri minn t-setajni għawil, men da speċjali. Il-noċċali mu ramlu l-sittek, għaxim ma dimso l-noċċali, għajde għadu tajbi, għal informazzjoni tiek, kollo spinnan di għadem, kollo xarlo, o da mux konfidenza, da fa' nasom mokalu, għaxie għedġi s-sigur kħiċi kħedbaħ. Da fa' fezzom di għawin tiju, għaxina fi d-difess tiek, Inta in-nifidlaka u daqlalek u narmilek bo-bo-bo-tek zbatlek Issa għetta raġuna, bravo, marxali Dajti dal-barra Għara, tinkwet għaxindri, jekk ikkeċċik fil-kas għan iż-żewġina unina jaħdem maħna Għara, jħorwunza taqbel mi jawsat buri ġiblu banana mela dakxie xadi, komplizi għalbiħu koll Isma, signorina nina majz, ej, jena naħseb sej koll l-mur ta' għax jissu Raimondo sej uħsib, dak jgħidlek għala xaħġa da' skemmin l-itlaq tissa, semħallikum Hemm xi ħawastek salbit Susanna Jinkwetuni jekk ikkeċċeħ to, għax tinsewx, għada, tista' tkun int Mela sajri? Iba saħħa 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 Aġaġej, saħħa Ati xala saħħa bieħ Mo Ja ħasra Hammel, naqra hammel, hammel Għattu ġak widnejk? Ejwa Fil-kas nebadek għal-professur jena Ejwa, ma mux tep il-professur tijek Mux murru nġaġ Aħax, ħaħan ejdlek Sinjur, surġat nikon Aħax il-lum mux ten sajru xej taħ Ikċina, puff Musa jsajru xej, ma laċċan jiklu għallura, widnejk il-ħazin għal-għandek, san jiklu issa! Kif sajmet l-eklikel, xrob ta' mill-lowel, u għall-ekar t-xrob għall-ekel. Memx xamel indri, inċident li l-kulħat jġri, u għal-istana għaw s-salam, l-un ħabba li kell. Għara, tinkwet għaw xej, issa mur nixirkom xie zarxu zani pastizzi u tużani qassa ta' tjena, ta' jieb? Insomma, għamlu intom imma li l-ek ġibu qassa ta' terfawli, għax il-pastizzi għamlu l-ħruq ta' stonku. U għadi ġaħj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 a
għek tamme fitċi. Sejjer, inti kontista ħabbatom mal-kull kantuni realitatti. Usma, Andri, hej! Għastar iddu naraw kif ħanqas muxxol, għaxek ħan iżewġu ma' s-sinjura Nejna u ma' s-Sorwiċ, irrid nibda l-mizzan inti għaj, ne? Se tamlu maħs, partnership. La, dok istajmaħx għax dok falla mill-ewel. O le, irrid tgħid li ġifier ħad iżewġu flimkien, għaw, si ġedulu. Double wedding. Da, ma' s-sinjura. Għalli xed, għalli xed tistaqsi, għaw ma' toġbokx li d-dej. Bidjien, jinxal għalma u s-sinjurina, mux ħad iżewġu, jinta għax. Isma maħs. Bħala fieħbeku. Li t-poġġini xoħtu. Togħos fastidju, Andrej. Imma kien tallaw nil-qorti, insib il-ħaddieħor biex jiex favorti għax ma nafdux jiddismiċini. Qorti, netlek xu minn dak xu, tkulli biss il-bakkal. Penguin, għadda. Xoħt fittieġ, eħej. Togħos fastidju laqqas, imma dak l-affurijiet fidej Suzanna tiegħi u kif tiddeċidi jien, noqgħod jien. Fimtek. Fent? Għorti li Suzanna m'għandix pjaċir bija, isma' jinak nisa nsebbaħilek ta' bil-prezenza, ma' importax ix-xammet Suzanna. Oh, għaj, Andri, għarfej qed tieħu għalik f'suq nofs ta' kelma. Asma' minni, taf x'nagħmlu? Immurru fil-bċina, naħu n-nugrufon u noqgħdu nitħattu ta' żewġ tirġiel. Profet, jiena nitħaddet u inti naħu n-nugrufon. Ħaddu biex jabgħu l-apparu, ħammur. Ġi, ħammurru, ej, ħammurru. Fejn inċallas? Wint ir-rumbla b'dur? N-rumbla, kif tgħidli? U intom? Oqgħod tdejr bil-aħ. Għamlu bħol uħud il-parir tiegħi. Kompli moħħok hemm. Isma' żbej ħati, inti żgur tixtieq li nagħmlu tiġ flimkien ma' majsi Suzanna hu. Għaliex qed tistaqsini Luigi għaw il-papa tiegħek taħseb li oġġezzjoni xi kuriet jisiden xi barat? Le mhux għalhekk ara, f'dak il-każ nażlu żewġ swali differenti, bekk ħadd ma jdeqgħel il-ħadd. Iktar ħabba fihom għax forsi jistħu. U inti jista' nkellem lil Suzanna u norganizzaw l-affarijiet kollha flimkien. U inti tinbattara kif ma jistħux. Kemm nixtieq. Narqot nqu, u t-tiċi kun għada. Anki nishtiq li jista' jiġri dan jekk ma l-ajr imma ħafna preparamenti u x'isiru. Isma' Luigi ħiet, mhux għalik ma ħjar tmurta, għax qed isir il-ħin hu naqasseb naqa' fuq ix-xogħol, fuq il-ħwejjeġ ix-xogħol li għandek tagħmel u l-affarijiet oħra u l-post u tinsix illi ma jsir ikun imħabbat hemm bil-mezzanin. U inti ħalli fidej issa nippjana kollox jien. Inkellem il-majsi biex nara x'jaħseb u nkompli minn hemmhekk. Missa ħjar mu nixru l-kom xtiklu, għax karabajta ma daqqax muxek. Mur għalħej, ma nistennik għalħej. Laqqas tajda mannis?
Inħallas seftur u kul mawim ġiddem. Inħallas kok u qabbad li ċina. Sej kolli noqod bil-ġuħ. U jinsa nissopporti ġurnata bil-ġuħ, dan jinsa noqod bil-ġuħ. Dirriħa taħruq selħit li grizmejja. Tafx laħjar namel, immun namel erba passi. Ma qas niflaħ, biħsib taħġuħ, laqas niflaħ noqod. Dejt immur San Fonzu tal-pjazza, forsi għamilli tiġiġa brodu, forsi nitrejjaq naqra. Dan jinsa nissopporti bil-ġuħ. Jew nikol il-qassa ta' tlaħġi bil-Wiġi. Għatikom, ikki ideja ħazina, ma l-ewel immun namel erba passi. Majsi! Xej, ma jenħleb, xewx. L-erba qassatat laħġib, u nifranka jikraw, kullħat jikun l-qassatat laħġib fi. Bajsi! Ma l-ewel immun namel erba passi. Bajsi! Imma kif minix ikkalkulata uġew għajxej najja, tittajat, bajsi! Saba darbit tittajatlu, biex forsi jismani. Bajsi taħjaten! Bajsi! Ma jsi! Ma l-ħammur għest iċħenni ġiġi bil-qassatat. Sħan, dikin naqra bżar, ħalli nit-fifdej. Sitta. Fimtek, Surġanniku. Għajdi, jgħba, għacċa. Jgħba, fħek. Ma jgħaddix kontejner minn tal-Freeport għal-dartej fuq, ek Surġanniku, forsi jinfetħu d-nejk darba għal-dejjem. Iskem jirraġum leħen. Irrit jibatni għad professor tal-widnej, nax kolli jimma nismux. Jo furħta marjokkin li ju, għed diskarta tiġa. Diskarta, Andrej. Melenti jħorri jew widnek mizzudin, ma smajtux jħajat li sfratta raħal-nis blajot. Il-minet li widnek mizzudin, il-minet li għara naħra. Il-laħlaħilek di, il-mur inxarrata u laħlaħilek di. Andrej, isma minni, illu manna ħafna xnaħamlu. Aħjur ma noqdux nil-latikaw, għaxin kalla ma jisir xej. Tafli għadar bat t-raġunna. Iġviru? T-raġunna, t-iġnejnek naħmel. Mur fil-kamra tal-bejt, uġib l-apparata u ta' t-tibit, son paper. Ejħalli fidi. Ibriġ, mumu. Għallof sinar, rridu nibdaw. Imbajdu, unba. Zom daċe, Indri. Għax wara l-isfinur, kien sejjer nara l-mizzanin. Kien sejjer tal-mizzanin, jew kien sejjer tal-Sozanna, eh? Kien sa najdek fej kien sejjer, Indri. Għetli li xieħsibni xie kazavava, jew? Dalfa kazavava minu. Matux minu, basta tifem f'killex, l-ekspert xej ma jufx minu. Kazavava, kju wieħed tal-film ta' Tolkien. Lemma kienx jistajara dublet. Għamxali, mux tafxej xrajtu d-dixe, mux tafxej tqum fil-ħodu, għamxin nuqa kafi, ta' minni, insomma ta' minni. Jien forsi xrajtu d-dixe, jemmen tħraqtu għax xraqt il-ċina f'killi. Ma ta' ġak tibda bil-ċina ta', ma ta' xfik kafa Aw, xilu ġej, mara f-fara eskom sew x-tfal, n-tom it-nejn? Mux un betax kol wahda. Ne, b'dejt jen, skuzi, għax għajak nixkur. Ipet, il-fak, għasak, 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 għas
Il-viru ħanżir tal-mizbla. Isma, Majs. Għajde sorru iċi. Għax nina għatli biex naħseb għabżonijiet tat-tiċina, inti x-taħseb? Xieti din naħseb, sorru iċi. Għanzi ningrazzju kseba darbet bil-qoddim, l-ewel santu ħoġa, għax jemma tanċ tinqal għal daw l-affurijiet. U t-tini, tifran kulli l-nuqat niġri minn għaw għalem, u inti ruġel sawa tinqala. Teċ kem jew iċi tost. Imma l-andri għaj truħek b'dil faċenda. Għanni tulbuk biex iriħor, zo, biex iżid ma li jkunem. Meta jibata għalik l-inċipriet, għalla zamita zwieċ. Kif tkun għandu xo paċenzja, u għamil la zamita jgħu kiel, zo, neħizuma. Għamba tal-axħar. Il-kors ta' kana, xoddu darbtej. Darba għalik, u darba għalija, biex inti tkun sawa fit-teorija, u bat jenni xoħsib il-pratka. Mela, issa jena mor indur, kif nirranġa xaħġa nġi najdlek kollox, tajjeb? Roger and Sorwich, kif nirranġent? Għalina tajjeb killu, sa' għotax. Saħħa lejtek, Majs. Saħħa Sorwich, saħħa. Saħħa Sorwich. Kem mutifen sa' għas Sorwich, oke? Għara jie, fil-li ken ġuvni, u f'daqqa waħda sa' nitċewweċ. Tejt kif tħissek mizzewweċ, eh? Min jufni draw xie xoxin, jenu Suzanna tijek. Ajma, murara meta jkanna xie majsin iġru ma saqajna, għara kemm ikunu ħilwin. Tajt il-min ikunu jixbqu lili jew lila. Min jofu bat naraw mal-ħin, eh? Murara jek ikanna xie tewmin. Kellex bissibli fid-dinja, għax jen innannu tijaj kien tewmi, ħalli għal innanna kienet basla. Imma anka Suzanna fil-familja kellem tewmin u kien. Ha, u jkanna xie tlieta. Jew erba, jew seba, u mima tkun għalqet il-fabrika ta' 7-up u narma waħna. Għarajnu kħeċin najt, issa dummu xkillu diskors fil-vojt, meta tiġi l-istoria naraw, għamur inkupli jenġir. Majs, mela wahdek. Xin tamel, Majs? Ejwa, wahdek, il-senjorina hima uħat tizji. Isma, il-papa fejnu? Ħareċ, għamur għalek, ta' xilu. Le, Majs, isma, hi poġġi. Le, senjorina, ta' għux fastidju, hi. Aħna maftiemniex. Li sa namlu da bil-weder, kif issa trid nimpoġġi? Majs, bil-qeda tlebbix tpoġġi. Mela kellim niċor, għadalbu ħajdili bl-Ingliż. Ħajdili put yourself down. Put yourself down, Majs. Grazzi, signorina, sajdi xil għalaj. Isma, Majs, iridak tajt li s-sewa, u xejn aktar mis-sewa. Naħlef, signorina, li dejt s-sewa, u xejn ħlef s-sewa. Isma, ni Majs, intom zgur li ma tiddejqu xali tamlu t-ċmana. Niddejqu. Aħna li xanna niddejqo, signorina? Mux tal-li ma niddejqoċ, tal-li aħna nħissum na gburin li aħna multini. Majs, ħallik mill-li tkun gburi, ifim nisew. Ijo. Intom naħseb tkunu tridu t-istidnu xie raba, xie ħbib, xie ġirin, muxe? Zgur, busta nipputijiet, roba u ħbib, ħallib, kut-telfatijew. Ma, isma, Suzanna għanda familja. Zgur, zgur li għanda, hi. Naħseb inti għandek, Majs, u mela, mux kuħat għandu, hi. Fimtek, Jek ma triġ, naħsbu għamot jħor ma jkun ġara. Majs ma fim ċejn. Jgħu bera sambula u jitħol għalina xe trejn. Fimni naqra Majs. Ara, inti u Suzanna mux bħal ħatti, un intom nis differenti. Intom nis veri ħastrantkom qalbkom vera tajba. Eċ veri, ejja. Ara, hej jinsa kollox, issa jispiega lek kollox Luigi. Ana, diġa ftehna, senjorina, hej jen s-sur Luigi. Għalli li se juħuħ sib kelle xo. Għatli jena għalli jaman sib lebda inġezzjoni. Basta Suzanna tejtejwa, bħal ma għolet fil-referendus. Isma Majs, bil-ħak, ġak ġabom il-pastizzju bil-qassa ta' t-tijġi. Ej, ma tuwa mill-lindrin biex jizummum l-fisħuħna. Mela ħalli najdlek x'namlu, hi, issa ġib li ġiġ pastizzju u jizel u għetil. Għalli fejdi, signorina. U bella kafet, isma, Majs, u bil-ħak, u t-sokkor it-fare u mux milħ. Uwej, ma signorina, zbal darba ħattu ħatibqa tajjarni biħom rok kellu. Signorina! Għajdli, Majs. Kam għandek pastizzi? Urnuti? Tnejn, Majs. Tnejn? U kafe bit-sukkor? Iva, Majs. Ħalli fejdi, signorina. Ma tajbini. Entri.
Flaħħar sanaqqat il-pon Indri, mun tik daqqa. U għadmek kellu nistgħu. No, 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 noqgħod nixxejk qabel biżgħu ħallejna wara kollox jaqbux għalina kienu. X'e ġeferi għalina? Ma l-ewwel mistek warrab tas-sinjorina. Wassor ġanni kollu. Mhux il-kokka pruvajt tagħmel ma jisma' patess mhux kelb għandu daħħan zida, mostru għandu, daħandu kelb, pulldo, ippassata ma' bull terrier, ejt il-fitna maratu jaqbis mittieqa. Kien ġej eżatt għal il-borsa din, ollejt il-borsa b'kollox it-tlaqtom balax ma xna. Isma' Majs, Majs. Waqaw xi nostru żana, żlaqna qafu omek, ġibthom essete, tix nixborhom naqdu l wieħed u laħlaħom u ntulu xi dejt. Entrejn tolbok. Patest għandu bull tajjer jew x'inhu. Dak. U jien sa nagħmel waħda minn tas-sensation. U nnaħlaħlek xi erba' daqqi ġal-kost. Issa ma kienx injurant, la jiġi s-sor Ġanni Kolmu jagħmel storja u jkun kellu tortejak. Skuża, mhux kellu ta' dak il-mostru ta' qelbi għandu pasti. Ekk jgħidu l-istur ġenni kull ħajtik daqqa ta' fiħi u jibatek ħalfalt il-leġistra ma dawk li jgħidu l-leġistra għal-ħalfalt. Ma dawk li jgħidu l-leġistra għal-ħalfalt. Jisma dakka doqqas naħħi l-għan salo, da' bezmer. Imxie għanna raġ ħanfas bu fiċi. Illa, kif għajja. Jina nixbaru n dil-ħla. Il-mikja ta' mill-lek tajjeb kieku. Imma ħajjess aktar qabad niġuħ. Aj, minnawet jixommu mifuħu l-pastizzi, jinħobbum ta' nġennan għalihom, imma jamlu li daċċe ħruq ta' stonku għalek nipreferi l-qassatan, mbad daċċe dik il-abra bżarek fil-ħor, kif nġennan għalihom jibda nikol wahda wara l-ohra, u sitta għisni ma bdejta. Majsi! Issan għajdu ġibom li, naħseb għajdu bun nikola memġew, jgħu ġibom li għawek, tajtna milom t-nejtne, jgħu wahda wahda, għajart t-nejtne. Majsi! Endri! Mela mawħat. Nejna! Mela maħat, tagħu. Għaj l-qalbi għamlu bilu kullħat ħareċ il-barra, marijib. Nejna! Isma, nejna, mela, ma jissi minn drej ħarġu, ma miexħaw. Ma jissi għawnek jgħat għura suppost li jutela li ġiġ passisti u bella kafe. Għaj drimu fil-kċina, u suppost. Għaj l-qalbi għamlu għadaw, għaj l-qalbi għadin għemmek u jiklu kollox huma. Li la ġabu, la xaħġa. Għallim mur nġib lek saħħaġa jiena. Stanni, nitam. Għaxtaj, l-qalbi dawk jisibu ruħom weħed u memġew. Għara, Sorġan Nikol, kif kienet il-pastiġu taħat jiexiex? Min għallek sajja sal-baċir, nal-nuk, jessa strada forni mort. Il-baċir xiet mur ta' għamil naħħab bisamija mit-tarsna. Esme fibni l-għal. Il-qassatat asħana. Roċċejt il-om dik il-naqra bżari. Għamil kif għatlekin għabra meħ. Kem kamitekku? Għalim, zorri sakħaġa. Għax indrik id-mu serb. Jisiru jaħdem ħafna maħna tismaħ jisu huwa. Ma tafxinti jux taqet li għamlu tiġwieħed. Kulħadd jagħmel dak li jħossu xejn. Ħaġa sabiħa li s-sefturi jkunu jingwalaw ma tafuq. Dik ngħidilha, d-demokrazija. Inti tgħidilha li trid imma lili ma toġobniex. Mhux sewwa. Allura, kif se jagħmlu?
fl-istess knisja, fl-istess ħinki. Ele huma propjament għażu żewġ kappelli viċin. U żewġ swali qrib xulxin, biex ikun hemm aktar libertà għalu, ma tafx inti kif jaħdmu għallu. L-inna ta' dawn żgur suġġan nikol. Mux hekk kemm min jagħmluhi. Da żgur, tiġ bħal dan maħniż se nitilfuh ma tarax. Nina taħseb id-dum. U inti għalik mhux xorta ta' jodor, l-aqwa li ġejna bir-rigal. Xogħol kosa! Ma jsir qed ngħid, Indri! Naqshu fejtilkom xi ħaġa, x'tix orbu, naqra whisky da' xej vermut, sinjura naqra kiti kola. U toqgħodx taqla. Ħallih l-ofra, tirrifjutax qam! Entri! Nipprova naqra nġib il-kattu tal-ċina. Entri, ġib l-am xaħara xe rridu s-senjuri! Whisky doppi jek joġbok. Oje whisky l-kol, imma bl-ilma. Entri, għara xe rridu, għara. Għara, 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 Andri, għala, rridu xaħġa xitri. Xitri, naqqa brodu għattamel, joġi bieċa ħos bizzej. Uċek muntum, s-sinjura saġġi bila ħos bizzej. Skuza, ftaħ, dak dejem fjolu fil-ċina. Għalli kena, ma jsi, mħabbat naħra. Ma jsi mħabbat bit-tishtija, uċe. Fejti għaxu minnis. Ej, għadri kon taħdem kennis, għabel ġej taħdem. Għalli skamil kon? Għalli fi, skamil. Għalli fi, għalli Sieħbi meta tkun hawn ġew, iftaħlu l-voljum għax is-sinjur il-balzamini ta' tnabar imżarżin u joħu xejda dak nawwaru tarli biex forsi jieħu. Għax propjament biex ngħidlek eżatt. Il-majsi qiegħed il-mezzanini tilqa' nies. Skużi ta', lilek ħatma kelmek, mhur għal xogħolok! Isma' sieħbi mhux għal xi ħaġa ta', inkun minnek nagħmel ħbieb ma' jmi benzina għax ġej bżonnu ta'. Andri! Ħammulna. Ora mellha xi ħaġa. Tawwa tiġibilkom xi ħaġa tarafx. Kollu mħabba daqs waħda fiċċina dak hemm moħħu ta' fiċċina. It-tiċċina u t-tekxejn iżjed. Ħara n-nilet nara, Mrs. Fatbuġeja. Nina, mhux wis, kif int Nina ruħi. Għandek ir-rigal kollox sew. Tik bebu tiżbih it-tfajla suġġan ikoll. Għaxħattu xejx ti xorbu. Kien sej ġibinna l-kok u offrinna l-brodu wkoll. Il-brodu ħalli għal-indrida bdejn jiċċajta. Għabu jġibilkom jie Mrs. Fatbuġeja. Poġġi, Mrs. Fatbuġeja. Ma sam poġġi. Tara kif mux brodu, Mrs. Fatbuġeja. Nina, li ġibt li naqra ruħi. Papa, jint il-tabib għallek biex ta' fitax. Ħallek mil-ħalib, kur ġib li grok, kem inkompli naqra mannis. Nisa jgħoddi laxu, jint il-Nina. Mħabta Nina, miskina, mħabta veru, ma kalla jridda l-waqt jgħaddi kollox, tafx. Ma jħux wahda! Fina sinjura, jien insif wahda, issa, jien issa nili minn iridni! Ja! Dik fuq tijak! Bħava mill-li ma għavu id-neħ! Grazzi! Isma, narankom it-tiċux vera Mrs. Fatbuġeja! Jek baqa jonqos li ma niġux, inkunu ħlejna l-flus fil-rigal fuq kollox miklu mikla minn fuq darom! Issa, jgħar nħallu għom kwiti, emminja, imxim ma għavu! Sejri mmala, Mrs. Fatbuġeja. U minn jaf kemm għad iridu jiġu nies u fuq kollox namlulkom il-wisa. Ngħidha ma sarux id-disa, kemm għad iridu jiġu nies, għadu lħin tista' toqogħdu taf. Grazzi suġġan Nikol, se nħalluk, narawkom la missib. Saħħa. Is-saħħa Nina ruħi. Kuraġġ! U tmux l-affarijiet bi kbarta! Saħħa suġġan Nikol! Ma sejri! Ma sejri! Saħħa, ma naħanix ma sarux il-ħanija! Ejja ħammorru! Saħħanina, minnaw ġejna, minnaw ġejna, minnaw ġejna. Saħħa, saħħa. Saħħa. Hello. Luigi, sabiħti għaj. Kelkom nis? Iva, ħna kanna għadhom kif talqu koppja issa Mrs. Fatbuġeja u r-raġel tagħha, dawk l-ġiva. Iva. Mhux il-mezzanin tajt? Kollu sew, ma lista nċempilla. Aħjar immuru naħseb jien naflok inċempilla. Okej, sabiħti għaj narak, ċaw qalbi, ċaw. Aħjar immur San Suzanna forsi kollha bżonn xi ħaġa dik miskina.
Taktif il-ħosni għajajt, għabżan tajnu naqra taħx wahdi, ma naf kif san kampajn, daħdax kif ġewni s-sillum. Id-dispjaċini ma kelli ħafna għaddiet. Sejra għant l-sajiet, għant l-sajiet sejra taħme, ma nasan sajru l-ħut illum. Baj, ħastra mill-pjaċin mura mill dak l-apparat. U stojna fi kollu xawrat, għax ma tibbaċ l-indri, dak kif għan fil-ħut mela jien. Pa, għaklek mura n-tabib u għamil apparat għasmiħ. Mela jien ma nismax kull wahda, mux intom najdilkom botu tajdu li bati, isma. Majsi, kif inu sejjer wahdu l-mezzanin? Ma nafx Luigi għal isu ta' barra mill-ilma, wahdu isu Eremita. Għavin edi, marret Rita, Rita xmarret ta' għamel biex uħat isommi l-assellu li timsaħ loġiet u Susanna, t-tilal Susanna li marret Rita mija, għem mid-dar, għem ma flinkin. Pa, wahdu ijat! Mux inti semmejk Rita, ma nissan kinti għedha tħawet, ma namlux mot li għajjik dan it-teġu, naħseb jena. Ara, jena ħammur fil-kamra tijaj, l-istudio, kif kasi kollu bżot xaħġa, għajat li. Ujina tila u kol. Smajtni? Iviva smajtet, pa! Tako, ma bżonna għajatli, l-studio għankun. Ujina għan ikla fuq u kol għan serna għasa għajja. Suq għan ikla! Signorina Lina! Entri! Għaw xċara qisu ċimitirju. Naħraf jiru n-nis ma għandemx min-nis. Jinġu bil-rigol, kux għan ifet l-lem u kux għan jihilmu. Aħjur ma sewwex xejn. Aħra jelu kiex jinnajt. Miskina Susanna tijaj, ektrit tismani nejt aħjur ma sewwex xejn. Ħajar ġa jibdila. Imma ta' bil-ħaq, n-nis għabżu li kiċċinga Santa Santina. Ġieti, hej għerit. Maħs! Xajtlek li kull ċkejtej, ġuġa zaħjina, tuħ, ħi! Ftaħtu, ونسيب فازون تالليرا ولوحرا مانويلا مايس لخيش افشارق ما تشي لك تو خاش اغجا زايرا توتني انفلوبس لامينو كم فخا مسليري الشاي شايف الدنيا ما كيف موخا ادري او لاني ما اللي بس تاتريكيك وانتي شي التابل بل خليكم الناس لقتهم ما تشي المنزلي اتضيعت ادري ان علقت البيب وجاي تحديك فما زوا ميتان اسمع مايس هاي كيت لو كيت بس كنت هنا ورا دوش شي ما كان شانس نيك انا دي دوك هات تريا اسم شي فيك شي نام يجبي هات لي كيفار من ديك النص بور ما نو خاله نتفع لك الزوج باي ديت وانا كلوس شي تجبي رو جاي انت ما واش من عشان لك السفطه عليك ادري نام ديك انا تمشي ما تفعلش هو تحدي بس بال لك لا يكف نافي ودي ها تبدا تعملو مي واش في رودري ينعل الحل في الدكتور Luigi? Mhux hemm ħareġ? Ilu li ħareġ? Jina Nina sir kummissarju kif inti. Le ma ġiex hawnhekk Luigi hawnhekk? Kollox sew mela. Okej, saħħa saħħa. Issa ħjar Luigi ħareġ. U suppost ke Luigi hawn ma ġiex. Mela fejn mar? Għada nistaqsija. Issa. Ammu norqot għax għajjejt. Ej,
Di vendikazzjoni, imma jina vera nikol ħafna fit-tiġiet imma dik botta. Andri! Andri! Qed issir blu! Andri! Tiegħek tiegħi u tiegħi tiegħek! Tiegħek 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 u tiegħek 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 u tiegħek tiegħek Amor, già, ti sei. Ehi, Ranja,
t-tikada biex tilbes għattiċek, għat jame. U kem għadna kost il-biera, dak il-parti Luigi. Kem tħakna daka, dak il-parti, għax jadura dak il-parti, jgħida, ta' ċwieċa. U kif berra għamajnja Luigi, meta ħarġa dik il-russa. Kem għad gost jgħida xtaġedek. Insomma, s-sanera, għat maħan tanni. Fakkar nix kelli niftakar infakkar l-ċipriet. Għaj, meħafran rridx, kollok merit. Għata għax jisi li dak li jkunu kollu ħafna s-sibriet. Għalik jisum għat jġri xej. Għalli għax għat jġri. Mux li l-għak jġri. Għaj, ma jġri, għalli ni miċċet xmandi xabti t-il-merit tija. Marax kif għat jinnu għosniek, l-lumma għandi ħafna jek. Għasum t-ferfil fl-istompu tijaj. Naftar. Dak l-eċitament ta' Svizzera. U batak id-lejla jaddilek. Moj, ma' indri, mullem. Għala, ħanejġek xtamme, jissoqt kalma jek. Tibun nafni kalma le. Ulem, soħ, ħanġiblek, whisky. Lex, whisky, mela t-idni nor, otinċ, whisky. Bela kafe, otik karga, wahda tajba. Bela kafe, wahda sokkor. Ħammurin, biddel. Saw, damili, li samil. Saw, damili, sokkor, oh. Tibun nafni kalma, ndi dejja kisħin silċ. Min jaf Suzanni xa ċitata. Tajt nċempilla, għori għan ċempilla. Hello, għaw su Raimondo, nina jina. Mux ħazin naqra ċitata. Suzanni, mek edha? Fuq il-bejt. Jibdila. U xini tamil fuq il-bejt? Għetni xef tifreja. Ej, viva u paċenzja, mela kif tinżel għajdi laċċempilli. Saħħa, saħħa. Istaħjar, Suzanna telat fuq il-bejt ni xef tifreja. Issa dik jek tistordi u taqa. Għaw il-kafe, sinjorina. Għala dak ma biddil, ċintri. Għalli zibta kuzza sa zogakku. Ma jta hu sa mur biddet ibżat. Ix jahra nara, ix rompi mod. Oh, jahra. Zgulli jahra. Jekk kollu bżonni, għajat li ux sa jett tanġi. Kollu. Mur biddet. Luigi xinu jgħamil. Tajta ċi tadda. Mon ċempillu da. Ma l-lum suppost inkelmu jenu. Mwren billin ċempillu naqra minn ħajkun jo. ċempillu naqra l-lazis tijaj. Nina, għadu kif kelli argument bandri, l-eċitament li għandu, li bes il-ħwejjex tijaj, u tijaj ħalli għom li jemmek. U ma nafx għalfejda l-eċitament kollu. Mela bħali, pa, għaxan kien għandi qalbi għet inħossa ħirġa. Nina, kellimtek għatlek kelli kwistjoni ma. Papa, għatlek jiu kol-eċitata. U s-sosajra tqaxxar il-patata, s-sahil tqaxxar il-patata, għax ma tebaċi l-indrin, dak jgħat għax għolu għek. Pa, jħasra mill-li pjaċira l-lum bis, mur intek għaf il-librerija u toħrax minn emġew. Allah, għax nervi għanda. Tejt it-tieċi għamlek għek. Dan l-eċitament kollu kulħadd. Tejtini kont. Ek, laqsad niftakar daqs karrilu. Mura għara kem sa narani wahdi jissa, eh? Wahdi għawsulu, ma dak ix-xadin ta' Andri. Eh, mur sib tarfu, sax namel jenu, nsib daq xej ta' għattuqa, u nirġa nizzew, eċ taf? Nsib xabba tal-affari taħħa, mibnija kolonna, xaħri sfaranda xie solt. Mbagħad wara li niżewġu. Jgħidu li raġel tmed li jiflaħ qatta tibel. Eh, li kien għalhekk kien niflaħ daqleb kantuniera ta' taħfu. Mbagħad naraw.
مستنسب شي واحدة تتلافق رأسي تركبني تأخذ لي كلش تقطرني بيش تأخذ لي كل ما عندي وتخلي لا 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 أحيان نبقى كيفين أحيان نبقى كيفين اللي بيرتا ما بش يسمح منا لي برو نبقى أهي سمنا فيه السبيه ما فيه لك راحتي تتبقى وحدك ملور قط بتشك ملحاي حمزي اندري اندري دالو دش بايتنا اتون دور مورت الصورة مورت الكنسيا مورت انت الكابلون مورت انت الكوجين بيش ريكت وفيفا تا التاكسي عاش لما كنش تا التاكسي قد نندورنا ات بتا اللينيا عاش بحال ما ييت المينسترو بتا اللينيا يقبل لك تمشي يقودك فهمو اندري اندري ċin taħla u l-anima, eh? Mela mentixti l-bess? Nek bess me nissajħ. Mela li l-ħsibt n-mara, daw kidu musaħten jinzabħu jippitraw. Jien kemmin xejt daqxej taqalziet, naqraġlek, u soqax sabaħ indri. Isma, majt, majt, majt. Inti mentixi ċitaħt, eh? Għax il-sinjorenina teċ tirton, jisawel għġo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 ġ
msadda. Sorwejġ, miskejn sorwejġ. Emma ġolu xejn, imma dolodu teħġ kem kem mifxunu mgerfex. ċenċilli biex il-qadi li kien sa jgħamelu, immur namlu jien. Etlu mela li għan sorwejġ, għal taqseħ uġa zaħira. Issa mort nejdu li kellex lest. U kellu wicċu usfar xama, Endri. Dak qed jibża majs. Jibża. Jibża minn xiex, mhux mis-sinjorina nejna żgur. Għax dik mhux ta' minn jibża minn Andri. Għandux jaqsam dak qed jibża mill-pejs majs. Mill-pejs. Mela jrid jarfaħ Andri. Jarfaħ fannantek. Isma' lilu ħadd ma qalli biex narfgħu l-arusa to. Imur sew jien jekk narfgħu l-Sużanna ikel inqabad il-tassolt fiex. X'għandux jaqsam majs jaħseb. Inti deficienti għandek hu minn għafu. Daqje il-pejs tal-familja. Ma jkellu xi ċindrin gallawans meta jkellu l-familja. Ċindrin gallawans l-ewwel jiskorri majs. Meqt jenek il-futbol? Mhux futbol nibbixxiex u naħseb jela baħallina ma jitfhem il-fraw. Ma xorta m'għandux għalfejn jikkonfondi, għax dik ruġa jsawwa, anke s-sinjorina Nina tifla sawwa. Daqshekk. Isma, inti għandek x'tagħmel? Bleta. Le? Le, jiena. Mura saħdeħ. Mura daqsxej. Saħdej sorwiċ. Nagħmlu naqa' kuraġġ. Ngħaddu l-mezzan intijek. U tara kif jgħaddi Londri. Ismu mek. Il-mezzanin għandek whisky. M'għandix whisky. Għandi whisky tal-miruk l-Indri. Kienu? Minn duk li kien ilma? U sa ma wasalaw. Sur whisky. Dok miruk lo Għaddi sinjur, Nina, Nina għandek il-nis, permetti li naqra ħalli ngħidilha ta' sin, ew, mela tara l-barra, ew, sinjur, ġew, sinjur, sor mister, lax ma tix nitħall, truħi, Nina, Nina, għandek il-nis. Aw, sur fenek dal-waqt lesta ta' fi. Ma ma jisiw intri kif għadhom ma tfaċċew xogħol fejn madru. Nina ruħi x'għandek kemm tidher eċitata minn kwesta. Ma jisiw intri għadhom ma ġewx. Mela kellhom jiġuhom. Oj minn ħasra pa, ma jisim mhux mingħu ħireġ u intri mhux ixxu tiegħu kemm tinsajt. Allura allura issa ħalben ikwiet allura issa fejn madru. Ma nafx pa. Sinjorina, ħajja nibdew xi kellhom mal-laħqux, eh? S-sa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 
tkunu kollu ħat naħsibiet moħħu, kellmu naqra pa. Zgur, u batta mulkom xoħl ħazin, u ħalli għallikom għad-deskur. Asma ħeja, min għajat jena t-talons? Asma ħeja, għamit l-ewel darba, għajt t-ħmet jena t-ratti. L-ewel darba? Ma tarax? Tix ma t-insolentani xek joġbok? Asma, betta t-tkallam għawġew, għol liftet il-vuċi, għax min jitkallam minn taħt il-sen, għax ikollu l-faħam meblun. Skużi, tassu l-fenek. Il-papatjena għan esmismi. Donajt. Iġifiri taħt iġkazu kumpati naqra. Fa' inti muċen per l-Suraimondo u l-kummissarju. U inti sul-fenek itla fuq mija, jimmi l-brajsajt ibda bjom. Għajja, għan nibdu. Sakke biex inċen. Fa' muċen per l-Suraimondo u l-kummissarju. Kolla sewa. Għalke biex inċempel, kif tista ma ċempilx? Għan ċempel, għalli ċempel. Mela lewa għan ċempel l-Sur Raimondo. Sewa, ċempel l-Sur Raimondo lewa, l-sarak il-numru bħalissa? Mela daqx għal waħda fiex kien il-numru. Ndukom buddi fa' jibdu. Sewa. Hello! Hello!
Hello! Hello! Għajat naqra għax għandek tafkam tinstom għal-boti sekk l-axar ta' d-dinja. Għajat, hello! Emmek is Raimondo? Għajat naqra roħi għax għandek il-linja ħażina ta'. Għajt is-sur Raimondo li rrid inkellmu. Hello! Għajat naqra roħi. Xinu? Xinu? Minu? Hello! Jenu, jenu, sor Raimondo, inti, kif aħna sor Raimondo, jenni, jena, jenni kol jien, Mr. Lina, għax għanna daqxaj wahda ta' problema, stanna għalli najdak jenna l-matmux ta' għata l-linja, jifemni wahda zon fuq ħarira, ta' kem jeta zon, għalli najdak, tan għanna problema, għax indri, u manxi, ta' finti sani l-ħina, għattiċu, nina għattin kwieta, għax ma ta' mħarna fux fej, edin, ta' għalli jistaj kummu miex għandek ux, kif? Hello! Għajat naqra, كيف؟ نجي أم؟ ونجي أم كيف نستنجي؟ أم مش أم؟ هسا سوا؟ هسا كيف سنعبدو نعملو؟ متى؟ فين المول؟ هلو؟ هلو؟ أرى نقرأ كيف يعمل دارك؟ أرى نقرأ كيف يعمل كلية الدم؟ قولين يا زينة أكسب الحق نجيب للكوميساري أنا نجيب للكوميساري أسوا أمك مميش هسا نراو فرنسا أدن عطي الكوميساري أدن هلو؟ Hello! Hello! Allahubat! Għandak il-linja bieħsara ta' jwa għal-rapportawa maġiġ l-linji! Hello! Tinstam għal-bot kħija bil-kem-kem... Efenni, emmek għant il-kommissarju! Għajat naqra! Jesse! Bessi! Tessi! Is-saftura! Għalta xe il-kommissarju rritin kelmu! Hello! Hello! كيف؟ أتاك مش فوشك أستعطيش كل واحدة أنا شو أنا مورا يدعش أي واحدة لكم مستعر يريد تنكلموا جان ميكول يين مستل دين عادو عشا هلو طيب دع البن عطات هلو هلو كالفاريو هو فيرو كالفاريو طيب اش تعمل تلفونات معكم الكم مستعريو كيف احنا شو الكم مستعريو دينا عمس جان ميكول مستل دينا عشان هذا شيء وحده بروبليما ما نعرفش فين وما يسمي اندري علي استكم مو مش عندكوش اماك كيف اني جي جي باللي جي انت تفهم باللي جي وكمس باللي جي مش باللي جي مش لا اسمه مش باللي جي والصفاره هسه سنعبدو نعملو كيف اني هلا عندك دبينا هما يشيل الدنيا من لك يا حساس لكم بس على عمل اللي بياش يفتفتن يا حسانيس في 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 الباستولي أنا بورتالي يا هلا عمل ما هذا أكيد ما هذا سمعك هلا الأمبينا ما رفتها كذا هلا هلا أنا باتك تيجي قبل جرماني كل واحد ترى اللي نيزينا كيف تتن هذا بس تيادو رسولنا مودرني لا استلفونات ما تستطعمل واحد من رفور ترى انت تدع الكامبيلا تاكي ساحة الاسمتان نينا ساحة الاسمتان يستنى اسحة الكامبيلا دي بيش الكامبيلا تالبك بكل نايت الكامبيلا تالبك ترى انبات يايدو ما نسمعش سايتا شروطا همو نفتح جاي تلاجلا كلا جاي مش داربة كامبيلا Il-laħwa sur Raimondo xie t-full gala, full dress, da' xġabek għaw? Ġifiri xġabni għaw, mux jitti ċempitli, u mnetli rasi da' s-artalla. Falla, jemma t-lekx li falla xieħata? Għasa suċa li koli filmi s-filmi, jinġejtaw, għax jitti ċempitli, unkwetantli. Ewa, filmi ta' xinir raġuni, għax fa' ma nafux fejnu, Endri u Majsi, għat tismani, Endri u Majsi, sari ħinettiċ. O ma nafux fejjati! Mie forse ħarġu flimkin xija. O ħarġu l-lumju mittiex, ma nadab ċit falsax, kol wahda ħeġi firja. Mu s-sasa huma, ma irrija. Marru fom irrija,
Marru fa min riħi l-lum, jom ikkiex lajn il-bahar. Mela Bahar, mi semminek il-bahar il-kasra. Taqbatni kul malinkonija. Marru l-bahrija? Esma, sor galantom. Win taf li marru l-bahrija? Allura taf li marru l-bahrija ma taħgħiex. Laqqas għalli l-ġerpel l-ossija. Wat il-kummissa mistiqat. Esmu marru l-bahrija. Kul wahda. Ma naf xej, xej, jitte taħwad u tasar l-konklusjoni. Oh, għalli ma bendak ġaj marru jaqdu sringijiet, ma redam xisek xitfalżax kul wahda. Esma, il-raġuna ta' jibba nesmi t-raġuna kul tank. Se ma naf kien kif jistaportu, taqbatni kul pattikata. Esma, deċedi ta' l-ewwel qatt li marru fammi rriħ. Mbagħad qatt li marru l-baħrija, issa marru l-manikata, x'issuffara bħal hekk, marru jagħmlu l-manikata. Dejn! Tal-parmalat, isma' kellek xi flus inni narranġalek xi ħaġa f'tal-parmalat jaw. Għandek id-dejn! Jaħsa ma nafx kif se niftiehem miegħek jien. Ara, għax inkella miegħek ma niftiehem xejn jien. Ara, sor Raymond, isma' ha! Inti bit-taksi ġejt! Ma nimxu marrux għal-manikata, ħalli nġibuha ma fit-taksi. Senna naqra fejmon l-manikata. Mhux intaqqed din il-manikata, l-baħrija, l-baħrija, ma naf! Inti tqawwod fihim tissa! Ejwa l-lura spatlix mill-ewwel li ma tax fejqin! Kont tajdis ma nax fejqin, spiċċa miegħek intaqsek! U kellna jistajtaħ bil-qiegħda, issa biex nibda mill-bini! Ma nagħmux fejqin! Kull waħda isħan il-qatu, proġi bil-qiegħda issa naraw xi jidri! Xu l-battika tat-tieni! Ta' xilu jagħmel hawn! Nina, ruħi, ċaw Kristi! Rose, tinni min sabiħa, għara min ġila jara klasse, mokin jo pieċi. Xoċi fi la jisibu, mela fejman? Għanti kif jgħataw su Raymondo? ċaċi li missi. Le, ċaċi. Naf li ċempillek, isma, u. Fet itti bissi, isma hija ġara xi ħaġa u jien ma nafx ajdulu, ta' x'ara su Raymondo. Nina propjament ma rusal manikata għalli li li dal-waqt għandhom li tisal. Manikata, l-manikata, issa mela ma jafx ħenu. Le, ma fimni ma ġara xej ta'. Ma ġara xej ta' dal-waqt ta' Roma. Ta' xibxi li forsi deġab dilu jgħalek ta' la. Ma xi ma reċi xibdilu. Le, xi ġab dilu, għaddarak xift il-borom. Le, ħarru dik il-mara li kellek dik li rabbitni. Luigi x'iġralu? Xejn ma ġralu, ifhimni, dawqa ta' Roma hawnhekk, tibżax tuqgħux tinkwieta. Kollox għajtli. Kollox għax ma tibħajt li ħas ħażin. Tubbina, issa ma titħollok imqardi t-tubbina. Ċempel il-bih. Isma, signori, na toqqox inkwieta ta' kull ma ġara, il-wiġi ħareġ, waħdu ma ġiex. Waqqas intri u ma jsita, ma nafux fejnhom dak kollu. Dak kollu? No, dak kollu ġifieri jista' jiġi aktar minn hekk? Kalma Susanna, issa lilek jonqos. Isma, inta x'qiegħda għawint. Ġifieri, ġifieri għal qiegħda hawn, ġifieri, inti tlaqt il-barra u ma nafx fejn hemm. Inċempellaw għandukom kulħadd it-tarrax bħal dak u ma smajtuhx it-telefon u mbagħad inċempel il-kummissarju u l-kummissarju jgħidli li qasma wieġu mu jetem allura jiżlaqgħod id-darb sabri. Tajt qalbi mhux tiġġej. Sinjorina, permetti li ngħidlek. Jekk mista' nibda nixbet issa se jsir ħafna ħin. Meta nispar għalli, dak kontax kabila, għalma jgħin biex għamil xara, biex ma minna batu l-għamil dan xidu għamil iddu ma wasajna. Minna sma minni, għalli tijaj battu l-knisi, jesma mister ħiħallina kwitti għax għanna kwetati. Skużi, ta' għamil il-pieċir ta' jgħacċi għax tukla għalli, un bata għamil ħajx bidla per ritratti. Le, mux inti skużi, aħna ngħidu skużi, għax inti mikri magħna, allura tittamel dak li ngħidu aħna, issisma neħan fehmek. La rusta dik, u la rusta jgħi, ma nafux fejn huma, u fi xi qed titħu ritratti fl-ara jes. Signorina, ħanibek. Jien dan l-affarijiet qatt ma tqajt magħhom, jien għalija dan l-affarijiet dawn. Dawn vavati. Għax ma sor mister inti din l-ek kif aħna lebsin ta' maskarati, veru iżda bakka morti, imma mhux maskarati. Kuxan ikoll, oqwi ta' setqab biżieli. Oh, su signorina Susanna baħin, li lebsu ta' kavallieri issa, kif aħtajtilha kif aħtajt. Iti ma fejn Luigi? Ma nax, ikun ti kumġatek, jaxa. Jena naħseb li dawk raġab dilu, għed jistħu jiġu ma jridu xieġu ma għax ma jridu xieġu dalju ma jridu xieġu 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 ma jridu xieġ
qasam. Susanna, ħi t-bqixta, għassa zellet kollox. Ma Susanna, jek ġiġu b'tallin fl-istess il-matijak, edha? Imma min jisseni b'ki? Dara, naħseb ħawerza. Isma Nina, jieċi morna minn ftit kafe, għal-ħi, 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 Isma, Susanna, eħ, jina witti muġaħja edin id-dare, mux suppost edin għavillum fjum id-tiċe, mux suppost noħorġu f'karruzza wahda u mid-tartana, eħ, mura raġġeliġi. Raġġeliġi, nissa korru jgħerqu, jina għaddiku tal-majs, niski, minn jaf xieġralu, minn jaf fejjer. Ġara xaħġa. Saġġib l-polizija! Saġġib l-polizija ġewa dar, għarfa ħadġib l-polizija! Mela t-tik daqqaw għed! Saġġib l-polizija! Signori! Nina, hemm tlett irġiel! Tlett irġiel minn huma? Ma naf, xwed, minnhom qisu Luigi, u t-nejn oħra ma nafx minn huma, però tat-taxi poġġiehom fuq it-tarġa. Donna fis-sakra. Ukoll. Tajt għadha ma jsew indrim. Ma dawk xi waħda. Ħalli ngħidlek x'nagħmlu, hi su Raymond hu paċenzja, hu biżhom hemm minn barra u taħalhom xaw. Għax dak mhux suppost jaraw l-arum sallhom huwa l-waħda u t-tnejn. Mur, mur, mur su Raymond. Mur, mur. Saran! Fejn se jew x'nagħmlu? Undrin stadu! Sa marron stadu! Ma nissaħin ja marron stadu! Susanna! Bċiti la fuq, hija xin stabu, ta? Signorina! Ma jisin stabu, eja hi! Jek joġba, kien sammur sa barra, kif isir il-ħin, nitlaq! Mija! Eħti ġabek jarġa jekdu kaj meħor jistenna l-knisja! Għaxin stabu! Nitli la rusi, miex la rusi? Jina xxutu! Intri! Kema? U li aħna li tilafu għaxdak mu suppost jaraw, nixin kalla jġibu l-bedla. Bedla. U għara kif se tamel biex jġibom sensi jom. Unħaslu, għaxadak bid-binnu grufu. Unħasal jaxsilt fil-milik, mela kun darba naħaslu jew. Zomma saw, signorina, it-tranġira, l-ġitta, zommina. Itilaw, itilaw, il-sanejdu, il-sanajdu. Morru, morru, morru. Sur Raimondu, taħħala maċe brekbas, jitilaw. Ejja, il-sanejdu. Nina, ma tkun għamlu kafe, għax kulħadd kien inkwetat. Yes. Fejn hom l-oħrajn? Di oħrajn. Ups the stairs, ups the sky, yes. Puts this in this in on the table. Yes, please. Thank you very much. Po, yes, yes. No, on the cupboard, on the left.
Funħata rajt għandek kartuna miktuba ggzu, eggs. Min emmi, please, thank you. U meta titlaq fuq il-bank, xammarax għatandi daqra id-dem ta' t-pont tal-bu, ta'ha. Miss Sunshine, u li tara taħt il-bank, t-missax għandi l-landa tal-pipi. Mumur, kompli. U għakam għanna, violet bieħ, għalax festa, għu? U iġi xammek? No, Soltu silġna millum mal-basla, jo ximkini... Thank you very nice, Miss Sunshine. Esa! Ricetta, che ne hai da chi? Sei da forse io, sta... Na, millu da chi, na, a... Jibqa mredda? Na, għallu dok, fulgu frunzi, na, a piatta, al-bajk, unħawdu. Alfie għandek tot ħawad, għat għandek... Sur Raimondo! Ixen il-ronik, number two. Isana, poġi fide, kroni. Tu. Mela jimur leh, mur l-ehles, u il-bez, u r-ranġa s-suzanda tiġa għedaw, għettistennik, ta' f-kemmi għal-fess. Għal-raġajnina, għal-raġajnina. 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 Għal-raġajnina, għal-
Domux għana kum il-knizja, ok? اندري قالي للويدي جايت الكنيسيا و ما يسد الوقت لست دا الوقت مرو كيف تجي التاكسي مرو كنت انت هسا عشان كنت انت سنتير نسبر لك الله شو مو يسا يو تد قلبتك تاكسي ها جي شهات اما بطل الفرصة عاد الهات يكل لو مسير بنتي ها البنت بارك سرجاني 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 Grazie tata kollox għal lavoro kont imdaffess fil-bawxata, ma minajrek ma konniex il-lestu. Għaddi tħabbara. Indri, nifni le grazie. U kol. Iwa, nifni grazie tal-li ħatħseb il-majsi. U għu għamil li pjaċi. Ejdi. U t-leħseb majsi. Il-kmin. Naħdu leħsi. Għaxta jkun zawġi. Indri. Neħkik il-barra, għal-dam, il-għaw. Blin gravata zemba. Ugdu il-barra. Xkana il-barra. Ġibta ta'mel għaw! Souvenir, xaħ! Ġibta ta'mel għaw dik! Zwodik, zwodik, daj għaw dik! Eħdi, trid, daj! Għalli najdek sarħadal dik! Dik jikun jina għadri t-tindri! Għadri t-tek! Għadri t-għadri t-ċala għal għajna k-tindri! Għadri t-tindri! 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 Għadri Tajti dispiaċin li ħana mel-dal pass. Musta t-tlimqas, u kol sata għata b-limqas, kol waħt issa. Issa naqta xewti, u għasna nizzawaċi Luigi. Fina l-majsi. Tara, marru. Mela, marru. Għasħija, tjeli. Issa mel-li t-tekse mandolina. Mi kem etnħu pjaċir, sinjori, insomma, sinjorina Samina, ux vera etnħu pjaċir li edinawn. Għas edrit nemmen li jenna biss jume, isli naħafna. Isma, ti trit mur tara l-korrida. Ejva, u għax għallunna biex immorru l-korrida, sa saw dik xie tkun għax insejt. Il-ġlida tal-barril. Naħseb aħjar immorru, nina, hej, għax biex nħallu l-majsu il-Luigi morru għahidom. Aj, man bat morara kem ikelmu nisa. Ma jmajnti għal-fej terdaqsek, kabli kelmu mara xfija. Jiena ma ninkwetax għax u ma jkelmu mara lilom nafdom, imma meta din il-mara tkellem lilom, hemm jibda l-buzillis, għax jiena ħasra ma nafdomx il-nisa taw għax iħobbu iż-żejjed. Għandhom ħafna żejjed. Għax dik Juanita ma nafx, jiena hawnhekk raġel issa tlaqas tista' tafda. Hello, ladies! Bye. Issa da minn kelmu, ma lawna kullħat pal Juanita. Ta' bħnaxirit. Jinnna fxirit. Da bħna, propju bħna, biex ġi kellimna ma kellimni. Xaffar jiddaw, isma ħana jidlek, issa jikxaw il-biljetti, konna morru ta' Ma da bil-verita ma tanċan di optit immur, jina ma tanċan ħopna raħru xija, mistax bi kem joqtlu għasra bi krudilta l-barri. Issa ħana jidlek xnaw, no, raħna morru xorta ħalli laqwa l-inkunu bil-edaħ dejom. Nuċċalli ta' xemxin tu ħorijin, jekk naraw ħafna demmitir. Għala għajnejt wara nuċċalli ta' xemx ma jindunaw xaħat ma jara xej. Ekna, jieb unqodu. Unqodu bajnejna maluqa. Għala
la maħna ġil fit. Ola! Madama nistax narax kun darba naħsbu n-trida skemmi. Ejwa, jina ħsib naqet nara doppju nini. Sena għamlu jisri zaħna marulem. U tantix, u li fugla maqsumma xaj, fil-karot ruleta. Sinjora Suzan. Se jibda jiffitta. Sinjora Nina. Alla ħares majsi, u tibu għes fija kif tamil, intax nibatu għan bux laxjaqin. Allora, allora tridu sangria, no? Sangria mal-bestix. No, sangria, sangria di vino. Los signores, los muchachos, los signores, tu, te. Te namarru, eh? Dopo marisci il biglietti al corrido. Ah, la corrida, mucho spiena la corrida. La corrida darà il di toro, di bulle, sì. Ondale, ondale, ole, sì, sì, ondale. Allora, metta serine, querida, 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 oh. Serine. La jiġu jurun għal-biljetti jek ikunuxtraw imma morru ma sissa ma nafux. Allora nixorbu la sangria, si vino del to. Vino del to, si vino del to. Mos mux no, si, tħos los bolientes, los calientes, los demmex descalientes, tħos todos l'apparato, si, ja, la, lex, tħos il vidi, Baqba, si, si, demmi baqba, si, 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 fimtu. Ma ndi bżon demmi baqba, rohi, jenta xint il-baqba iħin kollu, esek weħet min dak il-toros neħet ladin. Allora, trġin uħod kom a me, taraw, las campagnas mucho kerrita, la campagna. Ma mdiċ kwit? Si. No, du għawm, le għawm. Kħiġu l-irġil tena ma jistibnu xaw. Ma ke ombre, ke senores, da ke senores, palissa sabu muchachitas, muchachonas, senioritas. Muchachitas, ma rruħ raġi firi. Me laħsib tom pale, fida, kwistaw xjaraw dubletti ferfer. Allora, te tleko io come sto fa, come se fa, te tleko così. Ah, aspetta, il San Giplo schitarra. Incanta come serena. Sì, aspetta. Pablo! Pablo! Ule, ma ma deqqa, ma deqqa, u daqqa tkanta, u daqqa tessu zonna. Sofio! Sì, aspetta. Signora, signores, te presento les duos plus famosos de la Unión Europea. Se clamano los dos deficientes. Pablo, Pablo, posición, concentración. Accordato, sì, accordato, sì. Quando te dico io, mira il dito, quando te dico io. Vamos, issa, la signora Nina, ti suena a me. La signora Susanna canta, cantando una serenata, sì. Sì, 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 sì. E vieni a chi? Pablo, Pablo, deficientes, un, dos, tres, andale! Sì, lo fai cantare, la, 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 la. La, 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 la. Ya estaba desierta, el mar bañaba tu piel. Con mi guitarra, ándale, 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 bañaba tu piel, cantando con mi guitarra para ti. È finita la fumica. Oh, tħanna flala, ma nataf tisfen issa. Xnof nisfenit? Zorwik, toħax tinfiska? Ftakar li duk ma uxruġ għal-fed daqsu fil-dinja. Ma sa titqatlu le? Ja ħasra, sur Luigi, għal-xejn, għal-dak rasu għetsaw kollox tijaw jaddej. Sinno Luigi, kome zgjato do zgjen, eh? Sinno Tommaso, kollox ħafi għandek, eh? Kom għadek, l-amor, Tommaso, l-amor. Għet jara ħafi da. Ta' jitla għalbil dur għan teħdaq għan ifqanu kaxata sidru, jek jarġa jgħajt li portomaso, għasinu kun għale. Għax ma jisqa. Ismek bl-Spanjol ek fiġi, Tommaso, għalek. Ema jema jaġibniex, għax niftakar l-iskola kien hemm tifel fil-klassi tagħna. Kienu jgħidulu Tommaso Asamroso u bqajda jaq nisallu. Me skużi ombre, deficiente, bimas de katalanas. Andale, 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 andale. Il-laħwa msik id-daw għad mawġilda. Si, fuq il-pajella daw kaddej. E allora ombre, fejna sejrin, esta sera, esta noċe, esta ola, Naħseb immorru sal-korrida. Si, korrida t-bulle. Ejwa, ussaħ morru naraw il-palazz. Ux veru Suzanna morru naraw il-palazz. Immorru fej trid qalb ta' qalbi, mbasta mux quddim dal-qarnitu li għawdej. Seta xisima kuj huwa li. Aħjara li ħedza t-defendiħu kol. Oh, buonas dias, Armando. Oh, kifinu ma' signori. Issa marritinna l-ħagġla, issa sendubu għaxrajna l-ħasel. Isma, toħx titbaqbaqto, intma kienċaw ma s-sur Zarmuġes. Ma babdejx titħanxellu kif se titħanxell dik. Oh, senor Tommaso bil-geddum,
ċineħilu n-nervi jena. Senora Susanna, mpara fara la senor kontenta, Inti taf kif ukoll? Wanita, wanita, lassa l-ombre għax dak qed qabdu id-deni u dak naħseb me l-flax għall-battikato, si. Me skużi kerita Susanna, ke tuħuċi fastidio, purke, come se ne, purke no de Sevilla, de Spana, aħna ma naħlux ħin, aħna konfidenza mill-ewwel, si. Ma aħna l-Maltin mhux bħalkom hija, aħna ma nirrankawx mill-ewwel, le. Allora nħallukom fil-liberdados, no? Juanita, Kish. Vamos, andale, andale. Los palomas innamorados, Andale, Juanita. Andale, signorina. Taj, qalbi għandu l-katarretti biex ħasibni amore indolili. Isma, kif qegħdin weħedna tal-għadu li jabna. Ejja niprofa ngawdu naqra, qegħdin fil-ħanimmun jaħasra. Għamur, x'kien xi tajt sabiħti għaj. U nina talija, warda ta' mejju. Il-leħwa majs, kemm jaf jgħidi l-affarijiet sbieħ, Luigi lil Nina, inti qatt ma tgħidli affarijiet hekk lili. U inti ma tufx, Susanna, li jemma ninqalux biex ngħid diskors bħal tas-sur Luigi. Xi tridni ngħidlek, duk qalilha warda ta' mejju. U lilek ngħidlek. Xewka ta' Ġunju. Xewka ta' nantek, biex jaten, Jarqok, allura xewka, għax ma tlejx innaf, ronfla, jew ġizimina, jew. Somma, sardinella, sardinella! Mux sardinella, mull tarranda bawt skilla mimlijem bil-sardinella. Ektar isek, sardina mbaċċa. Xej, ma għandek għarresti ta' xej. Għamil li pjaċir sur Luigi, xin ikollok tiċċan staħti privat, forse qotegli zowċ kelmit ħelwin, eżbek, ma tajtin. Għasinti, l-importanti mux li jħobbok. Emmar fej għot jġib ħafna mudetti bħal dar Spanjol. Għajdilek, Luigi, għajdilek. Eġviri. Insomma, issa meta tal-lura fej se mmorru? Fej mmorru tejt? Sara, ħna mmorru le unra u fej jitfan arriċ. Fej jitfan arriċ? U għaj għad jiru marre? Nix jesti meri pofer, si Taħseb, mux da li sem tal-lukanda, mux di li sem tal-istrada. Grada, jen restallok bej, ma raġ grada jen barra. Tibdix ta' għaw jitkellu bl-Ispanjol, u da' tal-attent. Ej, va' kunvent da' kien, prosi, kaj, kam għandok kunvent isbiħ għaw Spanja? Għasa, soċan li kol, li fimni maħde għasra, kien li k-opportuni ta' bħaddi, konna l-airport bidju tifri, għax ma' xrajtux l-apparat tal-wudnej. Min semmi la conventi? Etli kuqot attenta, xa unit kienu bl-Ispanjol. Aw, uwa l-Ispanjol, mux jisu italjani, la bittaljani nċekċek. Ma tfejma la saċina, mem xinti? Għalla paħalik, ma. Xedħen ma l-awel, tisma, umbadi ċekċek, soġġan Nikol. Issa, edina ulmi għan kelmu għana. Iva la, pss. Ah, xetri! Rebbe, mletti! Xetri, xetri! Senor, senor, mux jidħan fedeja. Senor! Buonasera, mostacci! Ati eram il mostacci! Esme Raimond, ma asciacciamo il mostacci! Ad il mostacci! Ma mostacci, c'è un qui anche il morire! Zee, signor, noi, il pochiatos camera a Malta, signor Raimondo, signor Gian Nicola di Malta, il pochiatos... Il pochiatos camera a noi! Signor, attende! Attente, attente! Għalax ma fimtux? Għalli fidej, jgħasib għan ġabda. Għalax ma kem taf bil-Spanju għalin? Raimondo! Raimondo! Ġedrejt! Raimondo! Tux tverfru! Issa, għek, rridu doħadu laħratte? Ma fufu? Kameras 107.
Esmax, għalax minn id-dem xejjen? Għanġi għoja raġajna, tanan kamra l-umnu 106. Issa ħajna għamorru, grazie. Imġi għamorru, għabbat il-bagagli għamorru. Għara, għamorru. No, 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 per favor. Għura għara kam sar jihdu għos, meta għara għuna, għu, eh, sitejt? Jow jara għanna xieħatin, ġejna d-telfun fil-ħanimun, isma, isma, għara s-leja, ma jissifarsi jihdu għos. Sawa għattajti, misti s-sifar aktar, sabieħ dal-post veru, sawa għattajti. Ġiħottu s-sifar, għax t-spitta s-Siberia. Siberia, tal-mużew, rajta għwek, fej rajta, l-għux ma t-iġ minn l-għwek. Fiki, fiki, dik mirdu guttaj maħħa, Siberia, fej rajta. Kaġu, s-sajt lef moħi, fej rġimu għallu, toba t-iġ ċavetta xittobba minn Siberia. Sawa, għallu, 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 Sei! Ehi, amano, fin cosa! Sei! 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 Ġinut li bieċa tinkiteb fil-istoria tal-Unjoni Ewropea. Tleftin Suzanna, jessa dik fil-ħaroba tinsiba li jena għazbil multi ħatwa juf kelba. U jimmu nufnit ħadet bling uħraħ li fbil multi. Santa Santina Santa, għatni jħasra sibili jentin Suzanna tijie. Jessa xħana għabba tajde li bis-signorina Nina u s-Sorwiċ, li jentin fil Suzanna. Hoj! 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 Għan jistin komaraċa xin Suzanna tijie, jie? Da moħu fil-ġuneb, mela Suzanna tijek. Oh, sorpriza tijek. Senor Tomasa, bla senora. Azgur raftila, no muġġamata Tomasino. Neċċa fraftila, fraftila. Intlifna hoj, għanzilu prament. Suzanna intilfez. Perdida. Iġgħed il-deni, Suzanna, rritunħad il-ziet, għara fez. No, ah, inti ġejta unek bċtadde Juanita. Bix inti għum bezo, un abbrazzo, no? Għalli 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 Suzanna għalli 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 Un beso, por favor! Uħallini, għax jek ta' ruħsużan, nintar ti' kargas ma' minni! Beso, meta' jittis bieċa l-fat? Eskuzi, mister! Fejsa jisib il-proprietarju, għax għalna bżon ta' fan, ta' ċem ta' sħana ġol kamratan! Fejsi, kif inti, ma' nitti għabi, eti? Fejsi, barafti! Is-sulġet nikoli, is-sulġet nikoli. Rossi tani, għadek t-zewek ġiġa ġbajtu s-ibtohra, u kem taftasin l-om, is-mamaj, serraħ rasik ta' xin-Susanna, ma' najġela xejn diment li naqsar bieċa mil-kejk. Is-sulġet nikoli, fem tħazin, s-sulġet, is-sabur fiem l-ildun. Di Malta fl-Unjoni Ewropea. Allora, ok. Sħan nikun, xaħtar li għandek bżon? Għandha bżon fan. Għalix għaxraj mandu tant ħasħan, għantela għaza kollox u għet emmek, saħu suħasin. Rajmondu, mela ustur Rajmondu, kien mela maħula taħna. Signorina, Giuseta, għax istu ġan nikun jirrit fan. Ma si, ista bħalissa tinħossni emozzjoni.
Zgur! Mħiġ bil-fars! Għal-issa għet inħos dodos l-ormones jifferoġjaru! Għet Andale, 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 dini bie, bie. Ingo, dik nofxie nile, hija ta. Mela sawen, ti ġifiri għaxu għassalti bil-pjazza saw bil-karozzelle, sta tret il-kompet. Sta kalina. Mela jittu mettanlu l-Ispanjoli. Sì, bie, softa kalina di reputazzjoni, nejduli. E, ta, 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 Kif ġejtaw? Tajba di, blajlu blanku l-imkin ta' sal. Iwa vero, naf, imma krajtek ħsatni. Ħsatek, u, huwa nitbiddella miko fi żminġi ma' mhux ħaġa faċli, u brek, u naf. Le, mhux kif qed taħseb. Ej, ombri, eskużi, ombri. Me nintjendo li inti għandek problemas, no? Flessjones, i pastores ma tistax qed naħħi, si, ta' kilkas. Metlega xe, allora, ombre, inti. Me comprendo. Los señores. Innamorados. Ux innamorados, ma lajn nimxie Ma jisibis jien innamorados, da da jissa so. Di seftura di ek, jinet mux kif etta. Kif sanedugu bil-Spanjol, stenna. Servienda, servienda, si. Insomma, di servienda. Comprendo, comprendo. Asillos lartos, farfarlos lavaros. Porque servienda bici zomlu los flescatores, ma te inhasalex. Ja, lepe todo, si, si. Muchacho. Si, no. Ma me l'alfej ġejt? Te fittex il-sucċan diko. Ma la, jgħet u koll. Ma le fittex. Ġejtu. Fannu n-telefon diko. Ma la bħali, għaxin eġrali, għaxin inti mux bil-għed taħseb inti li għedha ma dajma joġobniex da, da fit. Aħna morna l-pjazza, jien Luigi u Nina u Majzi. U ma nafx fej marru, int lift sib truħi wahdi, mbagħad tfaċċa dal-proxmu u kien bil-karozzella u bizzimel u għalli waslek sal-hotel, jiena rajtu dinja u ħadd pjaċir bid-dawra ma ħej, għandu biċċu tostri tibusni mbagħad, tħallt int. Jibsibtek ġilid mal majsi. Ma bżaxa kikun jaf majsi ġilida kbira naqalaw. Tikka fondi xej, musse nejdlu xej. Grazzi, sur fondo, grazzi. Me skuzi ombre, għallista e ikono, għallista ikon, inti ma konċ astronauta, si, f'Mars tellaw li lek, Mars u raqdit lek lo zmolla, si. Gabi, komprendo. Inti fittex mantiju, għallista ikon ma rajtu, xo. Dik nafa, ombre. Otro ombre maltesi. Ah, senora Susanna, senor Gianicola di Palma. Uffi, għalix, su Gianicola, mort fittex fanni. Naħseb iktar mod viċen isħana xitej. Leħx fuq il-bejt, morna fuq l-ispjaġġa ħadibni. Hemm sabiħu mbagħad nieħdu kemm erba' nisa hawnhekk in-nisa ma' miż-żorri tafx. Senores, senores, me skużi me plego, me skużi. Porque la natura me grida por la facienda. Andale, Juanita, andale, andale, andale. Senores, narakom estasera. Por la fiesta del flamenco, sì. Ehi, signore Cecek, inti mandek xe problema biex ti tallem es flamenco, inti. Che me to otek ti sma las musica. Guarda. Andale, andale. Susanna, ti ti lo rai del mai, si ta, che non è qua dic. Ma dic, ma Juanita. Juanita, e si ha, tenge per lì, l'alli in piazza nata, tonto, che si metto. O voce, io in namra, ma dic. Ule, devo già lì, da crasi, muciù che ma. Ma nafru id neħzi, nammaj neħtaj bin, naħsa ta' jek ira l-majsi, u kim maħħa, nussa naqla wahda, wahda tinkitib namil, ma kienx għanimun li ġejna. Għarizu, għarizu. Kien rabjati, għarizu. Kien mux fetti, jek maċċet il-għalli rajt il-majsi. U suġed inna namil la sel itli, xed it tamil. Saħan ċellet il-majsi ma s-sanna. Le, muċċanna jesema, dik Juanita jesema, għatti jista, bel inti ma tismax, Juanita jesema. Mispiċċa putruna ta' depa, jamlu li fiġġenna bil-paċe n-sennuħu bejk. U sewa eftejta, li għet il-ħossi taħrik ta' xkem li li tħajt ma di, terġajt sir zazu ta' 16 sena. Taħrik mit taħrik, fejn un-fan? Il-fan, Juanita batet wieħed mill-kabrina biex jagħmluna fil-kabrina. Is-sodda ma fuq is-sodda hekk. Insa kollox! Jien nagħmel hulek hekk minn fuq u nħillu jrawwaħ. Imxi marru nistriwa xiddu sibu l-majsi muntuħ l-aħbar. Taħsew l-aħbar u minn kif se joħodha l-aħbar, eh? Majsi jo pjaċilla ngħidulu.
امشي امشي نسري واش الليلة نلو نسنو امشي او سفين الليلة سفين ما اللول حتى لا عيزتي ما تبقى امشي حبر حمر عشي الليلة نلو نسنو اسمع مايس اللي كنت منك ما نعطيش ويتش الهوانيتا ميجي مين تايتا ويش دك فايتو فكمي في التصور ويتش عش لو رايتك مايس عليك اتنايلك مين بش ما ينقلش ينكويت انك انا ناراتك وما قتلي بش نايلك ين بش تزلنا ما تكونش طاف اما موش ينصر ويش تو دك يجي فوق اي دك ما عندك شدي افاي كمي في التا كل فايتاروني تيجي بش تهنى اوت بوكس اسمع سوزانا رايتو واش مكيجي؟ سوزانا؟ لا ما رايتيش ما بشي موت تصل او مرام البيتزا سوا وش بوت ما تجيش واحدة ما شعات تجي اشي السقسيح ويري عفين لا ينضف السميرة اللي تيجي وليس مش مارو فيما مثل قلان ايه ملا وحدك ايه تسا ما ديكش محوانيتا تنترس او جاء على رشاهات ارم ملا وصلت سوزانا روخي ايه ده تقول لي وصلت مش من حبا فيك تعش لكن عليك لي حليت من شيء وحدي البيتزا بيش انت تمرت النامرة هو وإلا ما نسالش او بس ما تقدش نعمل قد فالتا استا نينا هاليوم نا فيارا سكوزانا سور لويجي سكوزانا نينا ايه اما داكو تشو توست سوزانا مش اشلت ننتا هالتا اما كنت منك ما راش تنكوي تفوق الشيء وانت ما تعش لما يسبق ان شاتي النامرة ديكي ابدت مياو هو يا سو كلش ماشي نيد نيد النمرادوس تادوس بيان النمرادوس كل خط خاف يا ايه تمازين انت ما عندك قهوه ده باشو بيتك شس لا سايتا سي اه كريدا كريدا سانا وصلت دايما بالكاروس يلا سلين شغول بالكاروسيلا مالا بالكاروسيلا وصلتها وين ما لو وصلت بالكاروسيلا كوانتو مي لينا الى السينيورا في الكاروسيلا دي ابي ابي انديام فويكو فويكو كريستا تايت ليلة لمورتنا النامرة وكي انت كوالك من يفش مورتا من في الكاروسيلا ستستطيعت شمرتنا بالكاروسيلا مجهات لك إينا نشفت البيتزا ومبصرت الدار كروش هو الصانية بالكاروسيلا كينا لورا بالكاروسيلا جاي إسا شستنا عمل إينا كدك اللو اللو رش بنت ليش اللي وصلت وإنك مدول النوفز بني إيدين واش عش عصا عش عصا انتي بقى اسي ماولي مش عحيار تنسيو كلوش تش عند الكوش نعم سر أرماندو ايه جبل ناش نشربو اه ايه ايه بومبو بومبو Bombo bomba Afghanistan Kabul bomba nante bombo sangria si comprendo me scusi me scusi Manuel Mr. Manuel Hawit raja Manuel sul basta alle professor Manuel ya catalana col darba nasbek los toras de sto nonnos me comprende Manuel murgipes ses sangria si ses sangria Andale, andale. Sangria, finito. Finito, tu busnannos, finito. Andale in scantina, portar ses la sangria. Quattro paella. Andale. Sasa. Andale. Ma scusaci per fasella per sangria. Issa senores, amigos. Issa namlus. Fiesta bene, col hatta patato. Si, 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 si. Le visiendes. Le visiendes. Ehi, Manuel. Pablo, Pablo. Posizion. Concentración, mira al dito, cuando te digo yo, vamos, fiesta, un, dos, tres, fiesta. Ma sei detto lu blabba, no. Da.
dan dal-multu t-bariet! Tifnija s-sifna! Ma, għal-kamx intom tam, l-su Raimondo? Kif ġejtu Spanja? Propjament għal-maħban sabiħa, għal-majsi għahna! Allora, Sur Gianni Gull, ma stajta xittu li fuq telefon dell-ħbur? Ule, għax tanti għabban sabiħa, li ninnan nal-għawitxek me tani dole? Ule, ekko, ekko, vero! Me skusi, ombre, me skusi, los senores. Scusa, me la c'è il paprati! Me la c'è il paprati! Raimondo! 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 Esma! Arro, i sudri in cocca, Malta! Esma! È una mossa! Che a Malta, a Malta! Andrinos, tu, a scappare! Non scappare, tu! Ma mando il micro prendere con te! Un minuto. Signorina, fammi un bacchetto mi smia i con, perché non ci ho bobbi, mi sento da 50-50. Esma, Sor Gianni Cole, ti stato un lahbor ne jaito bi shittuni, ash hamot bil kurzeta. Università, ma che ti tala sabia, hai dimma. L'economia Harvard. Ah, Esma, nina, ti jaita ti lahbor nel mais, ma la fitta shillo, shu hatta ti zmella. Ma lahbor li kul hatta ya macha sat. Esma, rai ma. Ma io faccio anche di da 4 week. Il Australia. Le tei clienti mais, sirtsinju. Eat mais, sirtsinju. Dove l'Australia mi fta car fija, neiti. Ah, no, la mais. De lettra cevejna, ben Sydney, l'Australia. E me che ti kelle CU, coach. Għallin, Sur Gianni, issemmi u liġdu, għax tħassal il-fraħkienu li għeddiħu għamlek. Is-dok fejtu f'kem kien għammil, nirrata għaddiħ poplusija wahda kol 10 minuti. Dok kien intrusso ta' għammil, multimiljonorju kien, kieku għatħallas kafe nirrajġurra xed għamel. Ma kox naf li t-rispetta ħdaqsek, ma għanti kaħbar ħazina, ibni ta' għandi najdek il-dispjaċini li da' CUK, għallina. Miet! Sħajja talla, jħasra, sħajja talla! Nirraħ ikun hemm seba' infernijiet uġurru, fejtu f'kemm kien intrussu ta' għammil Sur Gianni Cole. Lo! Ma warni! O lo ta' għammil xejn, imma efimni, ħareb ħudhom l-affarijiet u naf li kont ħobbu. Efimni, issa ħalli dik l-aħbarijiet tajba, għandek kont taf li tazzijuk qabel miet ħalla testment. U fit-testment ħalla, illi jiret kollox kull mandu ta' taħtu ta' fuq, dak neppu tih li jismu bħalu, inti Miles, għax inti jismek Tumas. Beh, tara, u l-ewwel mhux bokx għax ħoni ta' sejħitlek Tommaso, eh? Semmijiex inti qada wara jew nitħaħem isfel. Ejja Miles fitta xaqra. Ejja Miles. Żom naqra ħa nara minn fejn tibda. Ejja Miles, xi tistenna. Isma' din mhux xi karta biex jaqtgħu nil-vota biex ma nivvotux. Ara sorwi ċaqru għedha xi ta' l-iskola, hej. Jintu ma sinu delikata, għan taħt iffirmat niddikjara li nħalli l-beni kollha tiegħi, mobli u immobli, li għandi l-Awstralja u Malta, li l-dak in-neputi li jiġi b'isem ta' Tumas, magħruf bħala Majsi. Nixtieq lu ġid barka u tgawdija kemm idhom ħaj. Iffirmat Tumasinu delikata. Ejja Majsi, Majsi, ġifieri, inti sirsinju, xi pjaċir! Miskin it-siju Tumas il-bambini tiħ il-glorja tal-ġenna. Kemm kien ruġel sawa, dejjem hekk kien tnejt fuq u jien kemm kien ruġel sawa miskin. It-siju Tumas. Isma' Sosanna, mhux jien se sinju Tom. Le, imment miex li għandi, las moħħ flimkien. Ejja għax is-salmara jiva. Tara Susanna, kien smajsi jħobbok verament. Issa konfint li ma jiex il-ħwanita. Toma. Mi scusi po' ora Juanita, purché Anna se figlia e sangue bolliente mi dispiace, felicità, ma corta, ma mi dispiace. Attus il felicità.
Bil-feliċità kien la taħkem, ħadġelduni mal-marwa din iż-żewġ, ħammuna għax iġola, aħjur kien hawn Albanu u Romina Powder li kantaw feliċità, ħanna għax iġdi faħlora. Ara, sur Armando, isma. Te? Għax ġitni idea. Si. Isma ngħidlek x'ta. Si. Issa morru hemm ġew. Bes. Quando me palla me planta plata. Scusate, perché non comprendo. Issa morru hemm ġew. Ala. Nitkellmu ġitni idea. Biex ma jsir Susanna jerġgħu jirranġgħu. Gombrando. Armando de don de don don spallero. Oh, spallero. Imxa ħadet kelmu għem ġew. Aħi. Awġew. Ander, ander, umbri, ander. Il meccone. Esma, il difetti le porto sul maise. Ma porcherippo, no, sa il signor, bisci ne frahlu. Dai, da abbia, se ne ftahlu raso, da che paio tfalle flaga. Esma, rai, quanto vero li ti getmi a Spagna. Ma, halli io a te, mocina, che se ptareu e... Mocina, che se ptareu e... Signorina, os mi a chi ho gosta actar, Chi sei tu? Esma, signorina, chi te le No, c'vogli, Signorina Juanita, hares leia, ut pascha. Signorina, dici me, in istilek dev, in cens, mirra, ma che ne istilek cofia al pelo. Juanita, arani au, miscorcia, pute, io ho dire. Vinto, cosa non ti ci vieni, si le collana con la perli. Signorina, U dik, jem dik il-kis għalli d-dem t-ġurmi u għanita, xin paċenzja jisema dik. Uwajja, Susanna, għasra, ma ta' s-sitt fim billi ma jisli l-ebbisti ho. Penti għal-fej terdaqsik. Uwaxina, nina, hina, issa min iż-żera zejra, sewa, iż-żmin diħel, u jina qatma kelli namrat qabel, u bat ma ta' rajt li qed nikber, u qatma kelli namrat, id-deċidejt ma jina min is-sabiħa, ħadd ma jridni, u bat ta' grazzja miegħi ma jsi, ħajtin bidlet minn hekk għalhekk. Nejra, daqsek, nejra liħ, għaxħafi għubru nejra. Isma, Susanna, inti min għalek li inti kera, u li jattik li, isma, nħabba ma ndi xetata. Uwejja, Susanna, gawdi, uwejja, edin fil-ħanimur ingawdu fil-imkien. Għandirak raġun, sen ħassar il-ħanimur. Ule, mux għalek, mux għalek, imma jasar. Se signora! Che succede? Il toro! Di Bull! Che è Di Bull? Sono scappato! Scappato dove? Vieni qui! Di Bull! Oh mira, ne sono andato! Susanna, ma c'era scelta! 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 Ma Susanna, anche me! Ehi, chi? Sa che sei calma di? Isma, Susanna, il bagno è il tuo! Vai, Għiex għal-Parlament Ewropew! Susanna, minti xrinduna, ikolli najti li ma jisqabat il-barri l-ħarab. Għara kaman turis ma dwaru! Matadora, t-strandas, matadora! Lina,
Bas il-bar li xamil? Aċa jiridaw. Din bitċa ħadma tijaj l-barba, jomħabba Susanna. Ħawwaktu Luigi. Ma ħawwakna xejja minnek, biex Susanna taġġet taġġa ma majs. Skużi, ta' sur Luigi, ma nafxin tom gedwax mux nisma minnaw, imma jena so pas nkunna xaħġa. Me skużi Susanna, pur ke... Inti murlem, ma xak tiġa ħdajja li lekin fari għalek wahda bl-istrejt. Stenna Susanna, Armando jishtiq li inti tarġa' tranġa ma' majs. Da? O mela, wara kollu xu għenna biex għamilna da. Xamiltu bit-tret-tret-tret. Xiex, xiex. Tawdu xtikbu, intu kol taf, prosa tal-li kdejna ġifiri. Ma konxu s-sanni għamilna di. Time out. Me skuzi, senora. Porke komprenda, porke. Ma si amel como los ministros de Malta. Dalli? Si, abat los toros mil ronos. Si, capi? Bixer che non... Ent mais? Valiente, si, si, si. Allora dammi tu habba figlia. Eva. Ho morto abat il barrit, halt il periclu. Si, sali tu cometli, mais, lo, bisconta me mi mai, recchie. Namo funerole, ma. Il habbo, dammi, astra, mais. Eva, ascena rec. Dallek, mais. Rezzo, zanna rohi. اللي في الخاني موس طارو نبقى لا يرو سي سي الله راح تفتح من اول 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 Amigos, muchachos, issa colhate da bere in halla sotto dosio, colhate a patatos, deficientes! Deficientes! Posición! Concentración! Mira il dito quando te dico io! Issa, amigos, issa, namlu fiesta!